Sar minn kollox biex jien xi darba nisparexxi. Nisparexxi mix-xena, forsi ma nitlax bħala sindku, jew jippruvaw iċċabsuni b'xi ħaġa, ma jkollhomx min jofqilhom. Għata l-persuna, qabel ma kont attivist, x'kont għal bħajtek? Għażgur ivvotaw, iffirmaw lek in-nies għax jistħu minnek. Jekk għandkom xi diffikultà, ngħidu l-Kunsill u nagħmlu referendum. Ġieli pruvaw jixtruk Jixtruni fil-ma sens. biex tara ħarqeku. Temmel l-indunaw dan wara 18 sena. Jirrapportawni għax għandi daqshekk wiesa biex nafqu rip 2000 euro. Kedda wara kedda. Kedda wara kedda, and I loved it. X'taħseb fuq kif ġi żviluppat għawdex l-aħħar snin? Diżastru. Fil-microwave? Fil-microwave. Għasandi ġuħ fuq imma Emxi biex nejħobs. Bil-telefon najdu kelma l-buzz Min wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Bala Messaġġar! Il-Bala Messaġġar! Mela, tlaqna? Meħba l-episodju tal-podcast l-lum fl-studio miħaj għandi s-sindku laburista tal-qala Paolo Buttigieg. Paolo ilu sindku għal diversi snin, kien konsillir u wkoll attivist ferm voċiferu fit-taqtija biex il-ħondoq ma jiġix żviluppat. Ġrajja twila li ila ġejja mill-1988 jitlu fix-xena local plans ta' 2006, il-Knisja u ħafna protagonisti oħrajn li se netħattu kollha dwarhom. Ħatħattu koll dwar l-iżvilupp in ġenerali, dwar l-impatt li dan kollu kellu fuq il-ħajja personali, privata u familjali tiegħu. U ħafna ħwejjeġ ta' din ix-xorta. Hija ġrajja li jiena ħoss eżemplifika l-intoppi l-problemi li jsawru jew li jaffettwaw kif li pjanaru li żvilupp isir f'dan il-pajjiż. Qabel ma nkompli nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li ġimgħa wara ġimgħa jtuna palata dawn huma l-Hungry Hippie, il-Vini Capricci by Abrams, il-Browns, il-Maple, kif ukoll Apex Media, GSC Technologies, ESS Electra, eCabs, Garmin, 9966425 huwa n-numru ta' Derek, il-Click kif ukoll il-Kutrikol infakkarkom issa wasal iż-żmien li l-temp jibda jiksaħ ftit, tkun titnikker daqsxejn, tkun titfisser taħt xi kutra, u ovvjament xi żewwa dan ix-xenarju kollu aktar minn Fireplace u l-Kutriko għandhom il-fuq minn 300 mudell minn xiex wieħed jażel. Aktar minn hekk patreon.com/John Mallija jekk tixtiequ tissieħbu parti minn din il-komunità, minn dan il-grupp li jagħtina sosten li huwa s-sinsla ta' dan il-proġett, nagħmlu ħafna attivitajiet hawnhekk ta' sekwit dejjem ikun hawn il-patruni, però għajra hawnhekk ukoll nagħmlu attivitajiet oħrajn, hemm chats tal-WhatsApp, hemm ħafna affarijiet insomma li perswas tistgħu issibuhom ta' interess. Għal daqstant jekk tixtiequ tissieħbu patreon.com/John Mallija. Dak kollox minna tiegħi għara tlaqna jien u Paolo Buttigieg. Ma Paolo Buttigieg marru bħala Paolo ta' Hondo, aħna bdejna, għara tlaqna. Tlaqna, bes il-ħefnus. Ħammexxu għandna storja twila 35 sena. Ma nafx kemm il-sija. Kemm il-sija taħseb ħan għamlu flimkien illum? Saħatejn. Ġejt armat inti? Termos tal-kafe ġibt? Żewġ sandwiches? Dak il-kafe bil-ħaq. Fejnu? Il-kafe fejn. Ilna li għamilna hija rikesta. Mela ismani, nibdew din l-istorja mill-ewl tagħha, il-bidu. 1988. Hemmhekk sar l-ewwel kuntratt relevanti għal din l-istorja, ħanajdu hekk. Spjega li naqra il-kuntratt x'kien jinvolvi, l-arranġament x'kien. L-arranġament kien li jekk dik l-art tiġi fabbrikabbli, il-Knisja, il-Patriet Agostinjani daħlu 10,000 lira it-tomna. Kien hemm 68 tomna li bejn wieħed ieħor jiġix miljuni. Sew, ġiex miljuni euro. Euro, sivi. Mela, sekonda waħda, ara hekk tajjeb, famuż, mela, il-kafe wasal ukoll, nista' nieqaf ingorron gerger, hawnhekk għaddilna li wieħed. Da tas-Sinjur? Għawew. U dak. Mela, il-partijiet kienu
il-Knisja fuq naħa waħda u fuq naħa l-oħra inti kellek l-impriża, grupp ta' imprenditur. Kien jissajħu lilhom dak iż-żmien Gozo Prestige Holidays. Sewa. U l-ftehim kien aħna ħanixtru din l-art mingħand il-Knisja u l-prezz kien huma kienu ħalsu 10,000 lira Maltija ta' darba. Safenna fien 10,000 lira biss ħalsu jista' jkun aktar imma bil-pattu li xin toħroġ fabbrikabbli jiġifieri joħorġu l-permess u ma jħallsu 10,000 lira it-tomna u kien hemm ben wieħed 68 tomna. Li jagħmluhom bażikament minn 680,000. Imma ovvjament ma kienux sejġu tiġi kollha fabbrikabbli, jiġifieri. Le, ma jekk tiġi fabbrikabbli għax partijiet minna forsi kien ħalluhom fara afforestation jew inkella jagħmluhom xin iħaffru il-jot marina, jiġifieri kienu jintużaw minnhom. Sewa, forsi mhux kollha, forsi nofshom imma xorta nitħattu fuq somma flus. Kienu jġibuhom minn gallerija jew tnejn. Jiġifieri dik l-erja kollha x'ħin tinbena kienu jġibuhom minn flat wieħed ejja ngħidulek tnejn. Għax il-valur li għandu bħalissa. Ovvjament fil-1988 ma kienux qed ibassru li l-prezzijiet tal-proprjetà kienu se joldaqsant. Ovvjament meta tħares leha tajt għandna biċċa proprjetà li diffiċli anzi kważi tivvaluta. Sewwa. Mela, mbagħad l-istorja kif żvolġiet? L-istorja żvolġiet meta il-president ta' dak iż-żmien ta' l-art lura lill-Knisja. Hemmhekk bdina l-inkwiet. Imma l-art ingħatat lura għax ħanajdlek id-data. Għax kienet fis-17 fit-23 ta' April fit-2010 fil-minuti tal-Kunsill 14.3 tajtek ittra mibawta minn Frank Psajla mill-Ministeru għal Għawdex fejn issemmu li huma rċevew ittra u kopja tagħha ġiet annessa bid-data ta' 28 ta' Frar 2010 dwar talba biex art f'Ħondoq ir-Rummin tiġi released. Il-Kunsill ġie mitlub jagħti l-kummenti tiegħu fuq din it-talba. Il-Kunsill ma sab l-ebda oġġezzjoni għal din it-talba. Sewwa, mela. Hemmhekk beda t-trabi. Ejja nagħtuna kontest li semmija għax aħna qed nitkellmu hawnhekk. S'issa ma konniex semmejna li din l-art kienet rekwiżita mill-Gvern. Jiġifieri mhux talli x-xerrej meta xtara minn il-Knisja u xtara art li kienet rekwiżita mill-Gvern li kienet fil-pussess tal-Gvern. Jiġifieri mbagħad wara li jagħmel dal-kuntratt mal-Knisja kellu bżonn jagħmel ukoll jappella mal-Gvern biex dil-art tiġi rilaxxata. Iva. Li ma fimx huwa l-art ġiet rilaxxata għand il-privat jew għand il-Knisja? Ovvjament, kif nista' naħseb jien ġiet rilaxxata lill-Knisja u awtomatikament tgħaddi għand il-privat għax jekk kienu hemm konvenju fuqha promise of sale. Sewwa. Uffiċjalment tmur sefen nista' nifhem jien tmur għand il-Knisja u awtomatikament tmur għand min sar il-kuntratt. Għalli jista' jkun f'daw id-dokumenti kollha m'għandekx il-promise of sale hu ħantuħ titwila. Għandi il-kuntratt hekk jgħid li kieku qatlek int nibatulek. Ora, tiġri il-kuntratt jgħid li jiġri u mhux kuntratt tessax u poża u promise of sale agreement. Promise of sale, iva. Ftehmna. Issa, mela xi ħadd tagħmel applikazzjoni biex dil-art tiġi rilaxxata, nafu minn għamilha l-applikazzjoni biex tiġi rilaxxata l-art? Le, it-talba kienet minn minn Frank Psajla, mill-Ministeru għal Għawdex dak iż-żmien. Hekk għandi hawnhekk skont il-minuti ta' 23 ta' April 2010. Tajjeb, ġifieri inti l-informazzjoni li għandek inti li nistgħu nivverifikaw hija illi il-Ministeru ta' Għawdex jagħmel talba mal-Kunsill tal-qala jgħidlu isma' inti ssib xi oġġezzjoni u fit-2002 il-Kunsill ma sab ebda oġġezzjoni. Iva. Sewwa. Aw dawn. Sewwa, mbagħad ġara minn hemmhekk. Mbagħad wara xarejn fil-fatt mbagħad f'Ġunju ta' 2010 il-Gvern ta' l-Art lura hawnhekk għandi mniżel il-Gozo Prestige Holidays.
Dak iż-żmien kien President Guido da Marca għax qal li l-gvern m'għandux xambi aktar, għandi kopja ta' hawnhekk x'imkien. Jiġifieri għaddija lill-gvern, għaddija raġa fenki lil-Gozo Prestige. Lil-Gozo Prestige Holidays, ġifieri għaddiet mill-proċess biex il-requisition land tiġi rilaxxata u ġiet rilaxxata għand il-Gozo Prestige Holidays. Ovvjament, dan huwa proċess li l-ewwel titgħaddi mill-immaġna il-Kunsillier tiegħu, il-Ministeru ta' Għawdex tiegħu, il-mepa tittaj tagħha dak iż-żmien, biex iż-żmien kienet għadha mepa. Il-mepa ma kellix taqsam sa dak il-punt għax li kien qiegħed isir il-lens ta' minnej. Għandek raġun. Għax il-mepa issa tidħol f'Lulju ta' 2002. U tidħol ix-xena. Jiġifieri f'Ġunju il-Gvern tal-Art. U f'Lulju tidħol l-ewwel applikazzjoni għal dan l-iżvilupp. F'Lulju 2002. Xar wara. Biex tara kollox Kollox kien imħejji biex tidħol l-applikazzjoni. Mela, issa, x'tista' tgħidilna dwar din l-applikazzjoni? Din l-applikazzjoni kienet esaġerata u qatt ma stajt naċċettajjen u n-nies ma jaċċettawiex għax intwera biċ-ċar li Ħondoq mhux ħajkun għadu fidejna għax ħafna bini biss it-triq li kienet saret forsi ġelli mort ida wejvi jekk kienu ħajnaħħuha ħajamluha bedrittek biex ikellem aktar area taħt il-kontroll tagħhom. Ħaġa oħra wkoll li nixtieq insemmi li fil-kontratt li sar fin-1988 kienet imniżla wkoll il-Knisja tal-Madonna tal-Blat. U Alla jbierek x'in sar il-kontratt Patru Ġulju dak kien għamlu l-kontratt. Bieħ dik l-erja kollha bil-Knisja b'kollox. F'dak il-każ, min jiffirmaħ dak il-kontratt? L-art kienet tal-Knisja, ġifieri tal-Arċidjuoċesi biex niftehmu. Tal-Patrit Franġiskani. Għandi l-kontratt min iffirmaħ ma. Ġifieri mhux tal-Knisja in ġenerali, kienet ta' denominazzjoni partikolari. Li kien tgħidilhom minn żmien il-Kavallieri. Sewwa. Il-xi 450-500 sena. Dinija. Dinja taraħ dak is-salib fejn hemm il-Knisja. Famuż, all right, qed niftehmu. Fejn hemm il-Knisja iva. All right, ġifieri mela, il-Franġiskani li għamlu jew xi ħadd tan-nom tal-Franġiskani li għamel dan il-bil. Mela għajdli naqra fuq l-istorja ta' din l-imbir ta' kappella. Din l-istorja ta' imbir ta' kappella grazzi għal Don Carm Refolo li kien arċipret dak iż-żmien ħada bis-serjetà mar anka fuq il-pulptu għallinna l-affarijiet kif huma sejrin u mar fell-isqof għax minnix tkellemt miegħu fuq din is-sitwazzjoni u sar ftehim, sar bejl għand in-notar nista' nsemmi ġifier notar Piżani fejna mbagħad bejl taw li ma jistax jinbina 10 metri ċirka madwarha kollha. Issa 10 metri. Imma ta' parsi kienu kind-hearted li ċedew 10 metri madwara. Sewwa. Imma baqgħet proprjetà ġifieri. Iva, sokorru baqa. Bħalissa l-art proprjetà ta' min hi? Bħalissa l-art qiegħda b'konvenju uffiċjalment tal-iżviluppaturi jew għax fil-fatt għandna l-qorti issa mbagħad insemmaha aktar tard bħala kunsill biex inneħħu il-reserve disabled parking u anke ix-showers. Ma qabel ma mmorru għax dik hija xi ħaġa iktar lil fl-istorja. Mela, tajb nispjegaw forsi l-proċess tal-konvenju, ma nafx hemm xi fejn, bażikament il-konvenju huwa promise of sale, ma tkunx eżatt ma tkunx beħej tal-art, sakemm ma tkunx il-qajt ċertu kriterji li mbagħad hemmhekk issir is-sejl. Dan id-dettall jiena nħoss li huwa pjuttost importanti, jekk tista' tipprova taqbad il-kler ħatajdilna eżatt jekk hux promise of sale jew kuntratt tifhimni jew kuntratt li mbagħad ikompli jirendilek speċa jekk tiġi fabrikabbli. Għax dik importanti għal-ġejjini tal-art issa, se jiġri minn hawnhekk. U hawnhekk din l-unika qbil li sar mhux li ngħatat lura lill-komunità l-kappella. Jessa fejn fija nejva. Ingħatat lura. Niċċekkja ma jeskont Don Carm ingħatat
l-nis tal-qalifa natat l-ura. Alright, issa fil-break, issa fil-kas naħdu break, unġeblu l-għadal Duncan, forsi tina naqra ħbar dwar dik il-kappella u kol. Mela, 2002 l-art tiġi rilaxxata minn Requisition Land ta' bilħat tajjeb ukoll ninformaw in-nies Requisition Land x'inhi. Requisition Land dik kienet biex jinqata l-blat u issir il-breakwater ta' Hondo. Sewa. Issa l-breakwater ta' Hondo bħalma kulħadd jaf ilu ma għamu jirandu 60 sena jiġifieri rib 50 sena u l-blat tiegħu għadu mhux 99%, 100% ta' dik laqqas tara xejn minnu huwa immermer, jiġifieri kwalità tajba ħafna dak il-breakwater. Li ġara jien nifhimha u nixtieq insiba x'imkien. Il-kundizzjoni x'kienet li qudiem naturalment jieħdu l-blat, ħaġa sewwa, għandna bżonnu għawde, kellna bżonnu huwa neċessità llum laqqas biss taħseb li tgħaddi mingħajru. Imma mbagħad nifhem jien li wara li ddubbajt bil-ħaġa messek tarġa' tirritorna kif kienet bejn wieħed ieħor lura. Imma dan ma sarx. Dejjem ħallah John mitlu hekk biex jgħidu hemmhekk derelict area u bittik latek nibnuh biex insebħuh. Ġifieri taħseb li saret bi strateġija li ntalaq il-Hondo. Ek nemmen Iva. Sewwa. Ġifieri kien hemm dan l-iskop li nħalluh jintalaq biex imbagħad ikun is-negozju minnu. Jiġi xi hero u jgħidilna ara kemm ħanġibulkom sabiħ. Sewwa. Issa fi-2002 insomma tidħol l-ewwel applikazzjoni. L-ewwel applikazzjoni kienet għal minalija ma nafx kemm naf li kien hemm Marina żgur. Kien hemm jekk tista' Ġulien tella li waħda. Hemm lista sħiħa. Laqqas bista nagħti jiġifieri. Mela. Shortly after, Merpa received an application to build a yacht marina. A hotel, mela hotel minna kien fih 195 rooms, eitherly. U 283 villas. 283 villas, flats and bungalows. Okay. Fil-fat xejn għamel, kien kont qabbat il-Jeremy Bosovan. Għamlinna l-studju tal-aspett soċjali. Bosovan, ta' Bosovan? Min jaf minnu Bosovan. Word entrepreneur, anthropologist. Bosovan li ħareġ bit-teorija ta' amoral familialism. Li tkellimna dwara episode 3 ta' dal-podcast ma' Albert Bell. U kien għamel Cappellan of Malta minn għalli jew mhux u dak xogħol. X'għamel? Kien kiteb ħafna U kitab ħafna fuq is-soċjetà Maltija u kif taħdem u għal ħafna kritika ta' ġifieri dwar l-affarijiet li qal. Però jekk imbagħad Ġulien stajtella naqra l-kitbiet ta' Bosovan, nu minn għalija. BOYSEVVAIN. Imma semma ta' diversi drabi ma l-ol darba li konna semmejnieh ma' Dr. Albert Bell. Mela, il-lukanda kienet 110 bedroom hotel set on 9 floors. Respect. Papa, ta' 9 floors, emmek ta'. Mela, 25 self-catering villas, 60 self-catering apartments, 200 multi-ownership residential units. Dak fil-bidu. Okay. Consisting of apartments, maisonettes and bungalows, over 1,200 underground car park spaces, a chapel, importanti, tkun trid tibla l-għalla trid erru kol, administration offices, shops and restaurants. Issa, trid qisu kol darba oħra. Li meta konti għax imbagħad bdejt nitlob bħala Moviment Ħarsin Hondo nkun fil-laqat. Darba minnhom Żomm, għax qed naqbżu biċċa mill-istorja. Il-Moviment Ħarsin Hondo x'inhu? Issa, dal li ġara kien batalja Don Anton Refalo, Don Anton Sultana, għax kien semma ħafna affarijiet għaddejjin li ma kienx hemm ħeġġa biex nipproteġu dik l-erja. U tkellimna fit-tul u ħareġ blisem tal-Moviment Ħarsin Hondo, il-grupp. Sawa. Jien li għamilt inaqat ma erba' ħbieb xejn speċjali, jiġifieri ħbieb li nafdhom, konna nintaqgħu id-dar tiegħi u bdejna nintaqgħu u ngħidu x'nagħmlu u bdejna. Kontu nkwetati? Ma tafx li tinkwieta.
intqajna u deċidejna li namlu petition, fil-spiċi, nistaqsu l-nies ta' x'jaħsbu fuq il-proġett ta' Ħondoq ir-Rumien. Fil-bidu meta beda dal-moviment, kemm kontu nies? U kemm konna forsi 6-8 ma konniex nies kollha għandna żmien nies li veru jħobbu l-qala u konna niftehmu u b'nies li tista' tafdax konna nitkellmu bi-strateġija ma tistax tmur għand ħadd ieħor. Mhux hekk? Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Għamilna punt u ġbarna ħafna firem, tista' tgħid nista' l-qala firmawa. Ftit ħafna li rrifjutaw għax qalu ħajamel il-ġid għax kien hemm ix-xogħol. Il-kumpanija li kienet qed tiżviluppa huma nies li jipprovjanu mill-qala? Le, għandhom parentela mill-qala, iva, għandhom. Sewa. U ġifieri qalbiċa kbira l-qalin ma xtaqox meta għamiltu das-survey? Fil-fatt tant kemm la riduħx, u mbagħad wara li ħlisna dik nduru n-nies kunna nafu. Jien ħsibt nġibu 70 maximum % knamlu referendum. Għax kiena għadni u tftakar waħda li baqat fajnija. Kiena waħda ma tistax timxi u għalt li għajja xma neffirmalek dina batat najt il-min kienet. L-lummejta u tlajt fuq u literalment kamlet li salib għalt li għal-menu nuri li jemma naqbilx miegħu u salib kalla 85 sena. U sens li kella ġifiri. U mbagħad indunajna li għandna u sar il-referendum biex nkunu aktar dan il-referendum meta fl-ma sena sar fakkarni waħda? Fit-2010 dan il-referendum il-Kunsill organizzah. Sewa. Jiġifieri tkellemna ntwara biċ-ċar li n-nies huma irrabjati u sar il-referendum. U sar organizzat mill-Kunsill għax aħna bħala moviment m'għandniex fondi. Sewa. Aħna dejjem imxejna b'zero balance. Jiġifieri mela għax imxejtu malaj biex wasaltu sar referendum mela 2002 ġi fundat il-moviment. Fit-2002 ukoll wasaltu għal referendum. Xin intwara l-nies ma jridux il-proġett, intwara biċċar li hemm bżonn ta' xi ħaġa soda. Allura jiena il-biċċa xogħol kienet li ħafna nies bdew jgħidulna f'wiċċi. Għażgur ivvutaw iffirmaw lek in-nies għax jistħu minnek. Allura għattira jekk għandkom xi diffikultà ngħidu l-Kunsill u nagħmlu referendum. U sar referendum. Iġifieri sar kif għandu jkun. U referendum organizzaħ il-Kunsill? Il-Kunsill, iva. Sewa. Bil-barka ta' dak iż-żmien ta' Ostingat, għax Ostingat kien, jiġifieri. Meta tajt bil-barka ta' Ostingat xiġifieri? Jiġifieri għax dak iż-żmien Ostingat minn għalija kien il-kbir tal-Kunsilli u tal-permess li jsir dan il-referendum. Sewa. Il-referendum kellu kien jorbot b'xi mod? Jew kien biex barometru biex nifhmu. Jien naħseb aktar kien bħala barometru għax fil-fatt jgħidu non-binding. Non-binding. Imma n-nies 85% li tafu il-vot 85% kienu kontra. Sewa. Jiġifieri kien aktar mill-li binding. Ma kienx binding imma kien qed juri biċċa. Messaġġ qawwi. Lil-qalin issa dat ngħidu 2002. Ġifieri dat ngħidu madwar 21 sena ilu. Let's go. Sewa. F'dal punt inti kont għadek ma kontx sindku? Le, komu kon dejjem niġri u nagħmel. Attivist. Attivist, iva. Għata l-persuta. Qabel ma kont attivist u xraddi kollha l-affarijiet kollha qala, x'kont tagħmel bħajtek? Ħajja kont mastru daxxa. Kont mastru daxxa? Iva. Biss kont dejjem inħobb l-ambjent. Jien għandi nannu u ommi, missier u ommi min jaf kemm konna mhix nikkampjaw, konna mmorru Ħondoq. Missieri kellu l-libsa kellu mor
jew jaqbad ċaqarni ta' dew u niklu ħondoq stess, konna il-best time of my life kont. Meta konnu kalli dak l-10 snin, 7 snin, jew ġibinna r-rizzi, xieqsik aktar. Għalix għandu bnidem. Jien fil-fat ħaġa li ma għatta li għatna jdawnek, darba kont senera ġoħondoq stess, kienet għandi dak 9 snin, 10 snin, u kien salvani il-kuġin tijaj stess. Konti għaddej u blajt bal-ilma u literalment ktibla bal-ilma tifgak, mux ma nafx nevm, imma jifgak li jaqtek, ma jkallekx power. U fil-fatt għadni sal-lum nibżar dejjem ikalli xi ħaġa miegħi. Għajd liktar fuq il-relazzjoni tijak ma' Hondok, għax ovvjament inti għamil tal-missjoni ta' ħajtek t-salva Hondok, il-Hondok, u għettajd li minn dejjem kont tħobb l-ambjent, u tħalt f'battalja li sa' ħadetlek 22 sena. 22 sena. Għalfej? Għax rajt xġara postijiet oħra bħal Xambrea, il-żawwiqa fejn il-mara tiegħi stess konu jmorru jawmu hemm. Issa. Iż-żawwiqa fejn jiġi? Iż-żawwiqa fejn hemm Miljot Marina. Fejn hemm Miljot Marina. Fl-imġar iva hemmhekk. Issa laqqas biss tista' tgħaddi minn hemm maħsib ara jiġi jis-security jkaċċik minn hemm. Issa imbagħad il-tansilem itawhom fejn jawmu barra mill-breakwater kamon. Ikkallok. Kma tixtawm ġaż-żejt għax issa żejt hemm. U anka barra mill-breakwater kien hemm iż-żejt għax ħajgħaddi minn ġa top minn ġal da. Ġifieri dak li nebħek li għandek bżonn tiġġieled għall-Hondok kien il-vat li rajt ħafna sfreġi li qed isiru bnadi oħra u inti ddeċidejt tisma' mal-Hondok le. U la over my dead body dejjem kont ngħid. Dejjem kont ngħid. Ejwa naħliflok bis-serjetà. Sewa. Mela, l-istorja minn fejn tmur hawnhekk, mela għadek minn tixsintku, għandek il-front għaddej, hemm l-applikazzjoni għaddej għal-mepa. Fejn tmur minn hawnhekk, li mu l-punt kruċjali li jmiss ta' din l-istorja? Li għamilt kont nieħu ritratti u għamilt DVD ta' kemm ikun hemm nies Hondok. Assamtu lil-kull isqof li jaw, il-presidenti, u anka l-Kardinal Mario Grek kattajtulu. Ġifiri, biex dejjem nżomm, anka kien hemm waħda kienet ħabiba tiegħi kienet tagħtu anka l-Dr. Gonzi dak iż-żmien lill-mara tiegħu. Li kien il-Prim Ministru. Ejwa, li tagħta l-kejt kienet qalt lej. U dejjem nżomm biex dak li jkun ngħidlu isma' oqgħod attent sa tagħmel, oqgħodu attenti. Gazzetti, u dejjem għaddejjien, ġiviri ġele biex nikbu ittra nduma sassija s-saten ta' flodjien u l-mara, u bat nibata xie avukat biex jitċakja li jekkam xaħġa. Li tista' t-kompromettik, jew tista' toħloq xi problemi. Imma ħdimt baqa l-paċenzja u rnexxielek insomma fl-aħħar l-antijak il-ħaqtu. Mela, hawnhekk aħna ngħidu kollox qabel il-2006. U xek, sissa mek edin, mela, qabel 2006, dik iż-żona temmekka. Temmekka. Ħanaqbżu, baqanna xi ħaġa fit-2002. X'baqa fit-2002? Dik tal-Madonna tal-Blatt ta' 10 metri. Tella li timeline ġu kolli. Timeline, ħajjara. Repetizzjoni. Issa li hemm tajjeb fl-10 ta' Settembru fit-2002 sar l-ewwel public hearing fl-iskola tal-primarja tal-Qala. Sewa. U kien rawdi ħafna. Sewa. Da jippreċedi il-referendum? Ftit qabel il-referendum dan, għax wara ħsar il-referendum. F'Settembru sar dan il-eħeżat fl-10 ta' Settembru mbagħad f'Novembru sar il-referendum. Il-referendum ma nafx hekk għadniex ma nirrepeti jekk hemm bżonn. Ivvutaw 58% tal-qalin biex il-proġett ma jsirx. 85. Inxatt. 58. Dejjem naffiġa di. Basta xandar, irrida xandar li ħorqas in-numbers ma jaf. Mela, kont se nerġa'. Nerġa'. 85. 85. Di għalfej għamlu bil-kontra, tan-nejk imma, tan-nejk biex ifixklu n-nies. Għax ġej mill-arab naħseb right to left. Mela, ismani. Issa, li nishtiq, hawnhekk
F'dan il-public hearing li sar, kien hemm Duncan Refolo, Dun Anton Sultana u Father Joe Zammit. Mela, daw li qed issemmi daw saċerdoti, Saċerdoti. Okay. Wieħed kien l-arċipriet, Sewa. Dun Anton Sultana l-lum mejjet kien ambientalista per excellence, ġifiri għanna ħafna, u Father Joe Zammit kien jgħin l-Duncan Refolo. Sewa. Il-viċi parrokku xaħġa kien. Bijom kena ħafna enerġija għax meta tara Duncan Refolo jaqbet minn fuq s-sidġu kien ħajja għatant kemm ir-rabja. Għadni qed nara ħissa. U ħadem ħafna u kien il-suspiċċja il-fjamma kompla il-fjamma li xel ġofija u minn ħafna nies għax meta ikallek l-arċipriet jitla fuq il-pulptu u jgħati warning in-nies isma' dana għodu attenti. U parti mis-suċċess kienu. Minnu ġifiri kien mar jispjega u parti mis-suċċess, Iva. Mela, tista' tina naqra spjega tal-parametri tal-iżvilupp jew tal-ippjanar li kien hemm dak iż-żmien. Għax dak ngħidu dak kollox qabel local plans. Sewa, dak kollox qabel 2006 sissa. Dik il-ħabta, jien li nista' nifhem ikkoraġini jekk għandi żball li l-iżviluppatur seta' jiżviluppa sa 25% taż-żona. Il-75% l-oħra kellha tibqa' afforestation. Korrett ngħidlek? Ekkem fil-fatt hawnhekk fil-minuti dak li qed jintqal kien qegħdin joġġezzjonaw għax kien ħajinbena 26.5%. Għawej, tara. Jiġifieri parti mill-oġġezzjoni kienet illi kien se jiġi żviluppat aktar milli kien permessibbli fil-parametri tal-ippjanar. Iva. Laqa fl-24 ta' Settembru 2010 7.1 il-Kunsill jaqbel mal-policy fil-pjan lokali dwar il-barriera ta' Hondoq Rummin li tgħid li din il-barriera wara li nqata' l-blat tajjeb li baqa' għandha tiġi restaurata billi 75% tiġi afforestata u 25% tiġi żviluppata. 7.2 il-Kunsill informaw li milli jidher il-proġett propost tal-bini tal-lokanda fil-barriera ta' Hondoq ir-Rummin mhux ser ikun skont il-policy li hemm imniżżel fid-draft tal-pjan lokali peress li l-iżvilupp ser ikun jikkonsisti fiżjed minn 25%. Ma il-pjan lokali mhux wara 2006? No, dan il-pjan lokali kien ilu hemm minn qabel. Tajb li wieħed jgħid illi fit-2006 l-affarijiet saru iktar allarmanti, iktar urġenti. Iva. Mela, fit-2006 il-policy marret minn 25% u 75% ODZ. Li eżatt għaddi ma fimx eżatt xi tfisser jekk nistgħu forsi nċemplu lil Claire biex nifhmu eżatt qabel il-2006 kif kienet din 25%. Xi fissru eżatt 25 u 75 għax 25 kemm tista' għoli għax hekk footprint, bla bla bla, eċetera, eċetera. Mela. Bom, issa, it-tieni ħaġa hija GZ għala 3, mela. MEPA will favorably consider proposals from public agencies which have the endorsement of both local the exploitation of mineral reserves as a consequence of development projects shall be favorably considered subject to conditions specifying the release of excavated resources over the period of time. Development within boundaries of Hondoq ir-Rummin as indicated on for tourism and marine-related uses is to focus on sensitively designed, high-quality and low-density buildings that blend into the landscape. Emphasis should be given to soft landscaping and visual mitigations. Jiġifieri, b'dan il-local plan kif inbedel? Sewa, issa hawnhekk qed nikkunsidraw li l-Hondoq jiġi żviluppat għal raġunijiet ta' turizmu u għal raġunijiet marittimi. Fil-fatt xinħarġ dak il-local plan
Fit-2007 kont mort b'rapport fidejja u tkellemt għamilt appuntament mal Patrick Wegard li dak iż-żmien kien il-personal assistant ta' Stavros Dimas u Stavros Dimas ma kienx hemm imma tkellemt miegħu u l-unika ħaġa li qalli Paul qalli sorry I couldn't help you għax issa ġiet għal dejn. Li kieku ma kienawx li kieku bqajna fuq 2006 kien jista' jenni għallim issa technically goalposts were moved to accommodate this application. Sewa, u inti suspettijak huwa li meta tfasslet din il-policy ta' local plans ta' 2006, is-suspettijak huwa li dik il-policy tfasslet biex jiġi aġevolat dal-iżvilupp? Inħalli n-nies jiddeċiedu. Ma inti ħsib ta' ħafna iktar minn nies, inti x'taħseb? Jiena naħseb, iva. Kellek dak is-suspett? Iva. All right, mela, 2006 l-affarijiet saru naqra iktar diffiċli u komplikati għalik. Ejja, Ftit wara dan, intom il-tqajtu ma' l-Prim Ministru le fit-2007 ġewwa l-Kempinski. Iva, ma jiena tqajt ma' Dr. Gonzi. Mhux il-moviment. Jien il-moviment kien fil-fatt ġimijaj kont jien u l-lummejjet Joseph Portelli, ġimijaj. U għadna nitkellmu mort għamilt intervjent kien hemm laqa tal-Partit Nazzjonalista u malla kont ħireġ tal-buni. Jgħidli biex ngħid li mhux Joseph Portelli l-iżviluppatur li mejjed. Joseph Portelli bniedem mill-qala li jħobb jikteb ħafna fuq Hondoq Rumin għamil ħafna poeżiji. Sewa. U dan huwa l-bniedem, jiġifieri kien għallum mit peacefully. Għalfejn mort il-taqgħu ma' Gonzi, x'kien lan tagħkom? Għax jiena John kien kull fennara li hemm ċans nsemma laħni biex nuri oppożizzjoni fuq Hondoq immur jista' jkun min ikun għalija. Qatt ma bżajt nuri jismi għax u nuri l-oġġezzjoni tiegħi għax jidirli li hemmhekk għandu jiġi salvat, mhux jiġi stuprat. Sewa. Issa mort u tani l-impressjoni, nafx għalli, imma mhux se nikkwota, hawnhekk għax għandi jgħidu mhux veru, imma l-intenzjoni tiegħu kienet li jinbena Hondoq. Jiġifieri għalli ħafna affarijiet u. Dak iż-żmien fuq li kien qed jiġi diskuss kien. Għandi ritratti tiegħu hawnhekk tal-lajtu. Nsejt naddiwlek l-unika ritratt laqas għaddejtlek ta' Gonzi u xejn. Le, fil-ritratt. Kudu nota ta' fejn qegħdin fil-podcast santellawhom post-production. Ħalli fidi jitla, tinkwitax. Smajt nixgħat li Ġiljan. Yes? Mela, all right. Inti il-fema li kellek dak iż-żmien li Gonzi l-iżvilupp ġewwa l-Hondoq xtaqu. Iva. Għallek imma l-imkwalità ta' żvilupp xtaq jekk dak li kienet jiġi propost pereżempju dawk 230 villa appartament eċċetera. Jella għalli għażat issa jista' jgħid mhux veru. Mhux minnu. Jella għalli għażat 100% għalli hemmhekk hemm maħmuġ innatfuh u bliħan li jiġi sabiħ. Issa jista' jgħid li mhux veru ma jienak niftakar la għalli. Ġifieri żguri kien favur li jinbena iva. Sawa. X'ħassejt meta smajt li. U rejtu li ma naqbilx, tallajt il-post tiegħu, tallajt dak ir-ritratt li bat li il-kameraman tiegħu fuq is-sajt tagħna sawashon.blogspot.com qiegħda qiegħed. Fi-2007 kont diġà inti attiv online ġifieri. Kenna ħabiba tagħna kienet tiġi d-dar tirranġa l-website dik xogħla kien. U għamlet inna jiġifieri jiena l-kampanja tiegħi taf kemm qamet 4-5 miljoni. Laqqas 5 ċentesmi. All right, karti u hekk imma jiġifieri qatt ma ħallas ċentesmu. Mill-Kunsill iva, mill-Kunsill x'intħalla l-Kunsill nafa' il-flus. Imma jiena personali bħala moviment ħarsin Hondoq qatt ma nfaqna xejn. Għax insib id-donaturi. Bħal meta għandi waħda persuna meta kienu ħarġu bil-proposta li jnaħħu il-Yacht Marina u jagħmlu swimming lagoon u dik il-biċċa il-xogħol kienet li swimming lagoon
il-Yacht Marina dejjem kien il-pivotal role. Jiġifieri importanti li kellhom il-Yacht Marina għax tħallilhom intrajtu u mingħajr il-Yacht Marina it's doomed. Għandi hawnhekk miktub. Tajjeb, dik kan naslu għaliex, dik qed biżmien din l-applikazzjoni komplet tinbidel ma' żmien, titranġa malanijiet biex forsi jgħaddi dal-permess, insomma, fl-aħħar mill-aħħar. Dam id-daqshekk John. Dam id-daqshekk għax sar minn kollox, u ngħid responsabilità, sar minn kollox minn kull aspett biex jien xi darba nisparixxi, fis-sens mhux joqtuni hawnhekk ta'. Nisparixxi mix-xena, forsi ma nitlax bħala sindku, jew jippruvaw iċċabsuni b'xi ħaġa u ma jkollhomx min jofqilhom. Imma għal grazzja tal-la ma tajx qalbi. Ġieli għaddilek minn moħok li ċedi? Assolutament le, batejt, imma xin rajt, darba minnhom kont qiegħed naħsibha noħroġ jew le. Mbagħad kellemt ma' professur li dan huwa Meta? Forsi l-aħħar elezzjoni kienet. Kont qiegħed naħsibha għax xintara għaliex ħsibtek. Nara Għarsalek il-mikrofon. Nara nies mill-partit tiegħi stess, mill-kumitat tal-partit tiegħi stess, għamlu minn kollox biex ma nitlax, għallewni mill-kumitat tal-Labor tal-qala, u tajt jien x'għamiltilhom. Imma mbagħad ir-risposta ħadu John. Għalfejn ma kienu x'kien il-motivazzjoni tagħhom biex jagħmlu il-bsaten fir-roti? Jien naf x'in il-motivazzjoni tagħhom. Il-politika ma tafx kif inhi. Ma Jena, minna xħan nispekula xkiet il-motivazzjoni tagħhom. Biz dak ġara, mbagħad kont qiegħed naħsibha, tkellemt ma' dan il-professur, għalli Pawl oħroġ, għalli x'ma toħroġ int, għalli l-għada għandhom ħila jagħtuh il-permess. Għallu mbagħad xejdu, Pawlu ħareġ u taw il-permess. U jivvintaw xi storja li tawni xi somma flus. Allura għalli oħroġ, u fil-fatt għatlu taħċi xin nizlu ismi. Għallu li, għalli nizla Pawlu ta' Hondo. U għalek minn dakinari, la minn l-ħar elezzjoni. ċifri fuq il-bellet inti ktib tismek Pawlu ta' Hondo. Iva. Inti tista' tażel ismek xid li titfa' fuq il-bellet, ġifieri. Iva, tista' Iva. Għazabju ma jidux Pawlu ta' ċikku. Nitlu hekk kollha Sputnik 5, Daffodil Orbit 7. Jew kalla, ma jena bħala għall-lista itfaħħa u ma jistaw xejdu li ma għamil xeltek u mux tal-li ma għamil xelti tal-lajt l-ikbar maġġoranza li għat kien għamil għala. Ħanajdlek ħaġa. Qabel maħriġtien għal-politika bħala konsillier, il-għala għas kienu jġibu kwota wahda. Mal-ħriġtien. Min ma kienx jġibu kwota? Il-Partit Laburista. Sawa. Mal-ħriġtien ġibġiex kwoti. L-aħħar elezzjoni minn 5 kwota taf kemm ġibt il-grupp tiegħi, il-grupp li kien hemm fissam il-Partit Laburista, 4 kwoti u kwart. Xi fisser dan? Jien nies kbar nazzjonalisti kienu jgħidu li tiġix l-ewwel lejlek u mbagħad ħankomplu fuq il-partit tagħna għax nafu li inti bniedem ġenwin u taħdem. U nirringrazzja għal dawk li tawni l-appoġġ tagħhom, ġibt fuq 400 vot, 420 420 u kelli 2 żwiemel mija, jiġifieri kellu wieħed jaħdem il-Ministeru. Jiġifieri ikun jista' jagħmel aktar pjaċiri u n-nies, imma n-nies ma rawx il-pjaċiri. Raw il-ġenwinità tiegħi jiena ma nistax ngħid dejjem biżżarbun u boats forsi ġelli tiffollow il-Facebook page tiegħi immur ngħin dalgħodu stess kont qed naqta bil-grinder irranġajna roundabout, tajni għal-sement u I'm happy. Jien nixtieq l-sindki li toqgħod ġall-uffiċċju minti. Hemm ħafna xogħol imma insomma. Intu gost tkun qrib in-nies. Ħafna, veru. Ġifieri. Imma inti l-ħajja politika lik ġdida li qed ngħidu. L-ewwel qatt li inti qatt ma kellek ħajja politika qabel. Kelli indirettament għax missieri sewa fis-70s kien
li organizza meta il-Partit Laburista tala fis-71, missieri kien li organizza il-parties u li kien ġara li kienu saru fil-Pjazza tal-Qalok dak iż-żmien minn għalijek kienu jġabu jew il-Joy Boys dak iż-żmien. Jew il-ejwa, jew it-Tramps, ma nafx min kienu jġabu ma jdana kelli 7 snin, 8 snin. U kien għamil ġabra u koll kien biex sa. Il-familja kienet attiva fil-Partit Laburista. Allora kif ħatta meta kien hemm nies fil-partit tiegħek stess li kienu qed jipprova jimminawk? Ma tuħux pjaċir, imma dana jiġri f'kull partit. Jien qed dan mhux biex naskula l dak u l-ieħor, biex ngħid x'għamlu li u dana f'kull partit ikallux tisma' ħafna stajjar. Jiġifieri. Apparti il-pressjoni li għamlu l nies fil-partit tiegħek stess. X'tib ta' pressjoni oħra kellek tinnegozjanti tul dan il-proċess? Tul dan il-proċess tar ma tirċivi fleġeġ minn hawn minn speċjalment mill-Planning Authority. Sewa. Jien eżempju għandi blokka kbira ħafna wara d-dar, bis-saħħa tan-nannu li dejjem kont nieħu ħsiebu. Kitib li biċċa kbira ħafna wara d-dar. X'ġara wara d-dar? Għandi ġardina kbira. Għandek ġardina kbira. Għandi blokka. Lela, għandi 1300 metru kwadru wara d-dar jien. Inside Development Zone stajt nibnijom 10 villa units. U le ħallejtom għandi kamel rummina u mandolina u xamskot. X'namel bijom, immur hemmhekk naqta minnu kettrita jgħid. Ġifieri għadu ġnien. Għadu ġnien mela. U laqqas biss naħlom li għavolja ġie kontrattur. Tista' taħseb minn biex imbellu dak iż-żmien. No way. U li waġġani kien kont xtrajt 200 square meters dak iż-żmien fuq 2003 for xi ħaġa lem 200 square meters u applikajt biex inqatta il-blat. Għax kien qiegħed hekk il fuq kull marit inqatta blat biex nibqa' sejjer bedritt. Sewa. U x'kellek biċċa xari hekk fuq wara ġiġi? Mhix xari kienet mitluqa, dejjem mitluqa għax kienet ta' nies qegħdin l-Awstralja qatt ma ġew imma ġew biex ibijaw. U xtrajt din il-biċċa. U applikajt, ġibt tal-Planning Authority jaraw li għattilhom laħan qatta l-blat biex nagħmla ġardina. Il-permess ġie. Bdejna nqattaw il-blat u kien hemm xi ħadd waġġet u zaqqu, irrapportani, Alla ħajkanna wafqek. Għatlu għalix jien. Għallax m'għandekx miktub rock cutting. Għalli naf li dana din ġenwina kienet għalli nibatulek il-permess ma d-domx. Il-permess ġie taf kam il-lerf li waħluni liri Maltin. 6,250 lira Maltin, dan biex naqta l-blat. Meta ma ġembi, isma din, ma ġembi għata ġiġ solari l-isfel, u jien laqqas ħallini naqta ek, bedrit, forse id-din iġibuni fil-kamras, bedrit, u dan biex namilom ġardina. Għadek tista tiġi sal-lum. Oħra. Imma blim il-raġunament. Mela, ħassasik naqra dwara. Dal-bniedem li ben ħdejk laqta żewġ solari l-isfel. Fl-istess minn li inti kont qed taqta l-blat? Iva. U xtara. Ma blim raġunament, ovvjament ma blim raġunament li għamlu red carpet u li isalbuni. Ostakolaw. It-tajba. Bidi taħseb li kienet jostakolawk. Għax il-flaħar mill-aħħar inti kont qed toħodha mhux kontra l-mepa, minn kont qed toħodha kontra speċa dal-iżvilupp kontra n-nies kważi. Ħanejdlek, il-biċċa tax-xogħol li dan l-spekulaturi għandhom friends in high places. Daqshekk uni qafem. Sewa. U taħseb li kienet qed tiġi użurpata is-seta tal-mepa biex inti tiġi. Iva. Ħanejdlek kemm ġiet użurpata dak iż-żmien. Kontra saqt bieb minn isfel għat-tarf tal-tasqu għax din tisporġi għal-ġawiet. U nirċivi li għandi, mux sajtu, għandi żvilupp illegali. Għatta żvilupp illegali ċempil Għawdex. ċempilt Malta ma kunu xufu bija għaw għamlu l-stop notice minn Għawdex. U Malta xin għattilam ġallu l-Għawdex jarġaw inaħħieħ.
Nista' nasal aktar minn hekk. Ma fimtix eżatt l-istorja, tista' spjegaħi li naqra iktar bil-galbu. Ħan nispaka bil-galbu. Dana l-art li xtrajt, 200 square meters, Sewa. kien imis ma' passaġġ. Umbat Sewa. il-bib. Għalli jista' jkun m'għandekx pjanta tagħha di u forsi. Lo, m'għandix. Nista' nibgħatilek ma. Biex nifhem biex norjenta naqra rwejta. Il-passaġġ qiegħed. Awraħ. Il-blokka qiegħda hekk. Sewa, ħant falek il-majk qudiemek gara. King. U hawnhekk għamilt bib. Eħe. Issa ħantellaħilkom fil-kamera biex kun tistgħu issej. Sewa. It-triq fejna? L-edem mawx triq, passaġġ. Sewa. Tal-riġal tleppidi. Min hawnhekk għax rassaqtu, hawnhekk għamlu l-stop notice. Sewa. Stop notice. Ma il-regolamenti kif huma suppost inti għafżajt nimmaġna biex xaqlaq il-bib minn hawn. Għafżajt, imma xorta. Sewa. U ma inti għafżajthom jew ma għafżajthomx? Għafżajnijom kon niva. Kontu għafżajtuhom? Imma bħalma għafżajnijom. Meta ġew għamlu l-stop notice, għax għalla għattajt il-blat. Mela jien għattajt il-blat batu li tal-heritage. Il-mikrofon biex jara għandix xi arkeoloġija. U ta' ma ġembi għatta ġiġ solari. Sewa. Mela, u inti taħseb li il-mepa f'dan il-punt kienet tiġi użata biex tagħmellek high-tech diffiċli. Biex naqta' qalbi biex imbieħ għax kien talabuli dan l-iżviluppatur, iva. Ġifieri di m'għandix taqsam mal-fatt li inti kont qed tiġri tal-ħondoq taħseb inti? Le, indirectly iva. Kollox ma kollox. Kunċert ta' vleġets tal-letti u. Jina lek għatlek fil-vleġets. Pwejjeġ ġovjali minn daw. Sewa. Iva. Sewa, mela. Komplikata. Isma, dal-punt il-mara xettajlek. Ettajlek isma, mux aħjar nippakjaw nerġom. Eda xintu mill-Kanada. L-Australia. L-Australia. Ħares. Ma morniex, għax għanna post ferm sabiħ. Għanna, ma ħanxħanajdlek il-ġenna tal-art, imma għanna ħafna intera, kietet s-saqqej dakinar. La, kontent ħafna. Inrajt fuq il-video. Issa xedar ma kun lejgħu biex nċempillek, u tina naqra tur de xamri. Efem, jelli għamilt, dejja ma għamiltu bil-bona volontà biex inkoplu daqxen fuq. Le, ma li saqsejtek. Mela, taj li kellek il-pressjoni tal-mepa li għed kun diffiċli miegħek fuq proprjetà personali tiegħek. Taj li kienem konsiljer oħrajn li kienu għed jimminawk u jippruvaw jikkomplikaw lek high-tech. Dak iż-żmien ma konx hemm il-konsiljer għax kien għadna ma tħallx. Sewa. Imma mela, għalhekk fil-fatt kont ktibt l-awditur fuq dan li ġara issa. U tani raġun, għandi ximkien ma ġibtiex dikaw. L-auditur ġenerali? Auditur Falzon dak iż-żmien. Tal-mepa. L-auditur Falzon. U tak raġun fuq. Tani raġun iva. Xiktar, lim tip ta' pressjonijiet, ħanibqaw naqra fuq dan is-suġġett. Għax ovvjament inti meta tieħu dan il-rwol pubbliku, jkun hemm pressjonijiet fuq il-ħajja personali tiegħek. Iva. Xtibta aktar intoppi sibta. X'naħseb da importanti li jingħadu daw l-istejjer. Intoppi. Jien għandi jgħadġel triġol għala, kull mejda 4 metri wiesa. U dak iż-żmien nannu biex idaħħal il-karozza kien ipoġġi l-karozza isfel. Kien jiftaħ il-bieb, kien min jaf kamel darba jdawwara biex iġiba bedritt, inizza l-linja u jdaħħalha ġewwa. Kien kullum kien hemm karozzi jistennew naħseb satar fil-qala. Allura meta miet iddeċidejna li nwassaw il-bieb. U damluħ kull ma forsi 4 pulsiri fuq kull naħħak biex kemm jista' jkun ukoll wiesa. U daħħaltu ġal proprjetà tiegħi ġi xpidu nofs biex ir-rampa tkun ġal proprjetà tiegħi mhux bħal meta tara r-rampa qiegħda ġa tiegħi. U bli għamiltu il-karozza letteralment waħdek ġum u tidħol ġewwa. Ġara li applikajt u il-Planning Authority tawni mhix il-wisa li xtaqt 7 centimeters inqas. Il-perit għattila, dak iż-żmien kienet perit ġibet ħafna applications, mbagħad xinnif u ngħidlek min kienet. U għalt li tinkwita xejn, għalt li għal dak is-7 centimeters mhux ħaġa affarijiet kbar, għalt li aqbad l-esti kollox kista jkun aħles għala f'ġurnata. U jekk inqala xi ħaġa mbagħad naraw x'se jiġri.
Temmel l-indunaw dan wara 18 sena. Jirrapportawni għax għandi daqsa kwiesa biex nafqu rip 2,000 euro. John, 2,000 euro, 2,000 euro. Umbad darba minnom mort il-Planning Authority xumbad għalu li l-cladding li għamil. Kif indunaw ma? U mux rapporti. Wara 18 sena. Ma ġew emmek għadu jkejlu. Bil-fors, jomma kajlu tużgur. Ġew jkejlu jitċekjaw ħaġa bħaġa. Iva. Sawa, għart. Safrattant, komunikazzjoni ma l-izviluppaturi kellek? Le qatt. Qatt ma tkellimt magħhom? Tkellem darba waqt il-public hearing, ġifieri tkellemt mal-perit tagħhom u fit-2002 meta bdiet l-istorja kollha dik. La qatt ma tkellemt magħhom. Fil-public hearing tal-iskola tal-qala. Tkellemna hemmhekk batti bekki u hekk ġifieri ma qatt ma tkellemt magħhom, le. Sewa. Safrattant il-komunità. Il-komunità ola. Kienet kollha warajk? Iva. Kieku mhux kawarja kieku kont inġib dak il-voti kollha 5 snin ilu. Jiena kollha jiena wettom li naturalment ħanħares l-qala u nagħmel ħilti. Ġieli pruvaw jixtruk? Jixtruni fl-ima sens. Biex talaqħalek. Għatħat ma qalli xejn. U laqqas biss darba waqt il-xin spiċċana public hearing ta' 2010 ġew persuna out of Verivili, għallex ma nintaqawx madwar mejda u minnu, mux ħanajt minnu, ma qoddim 6 min nies. Għax ma nintaqawx madwar mejda u naħħu differenz ta' bejnietna. Għatlu kitrit nintaqaw, immorru. Net, Super One, television, dan kolla. Għatlu n-diskuta emmek, għatlu li ħabib, għatlu xient m'għandikx titlef. Għatlu jien kjarawni qed nitkellem miegħek, għatlu jien ħanitlef il-krattu tiegħi, mhux int. U beda jidħak u tal barra. U dak il-ħin l-ewwel ħaġa li għatlu għalli proset għamil biċċa xogħol tajba, għatlu għamil biċċa xogħol tajba għamiltu kruċjata għax ma ħallejtunix nitkellem bl-Ingliż għax jien billi kien hemm ħafna Ingliżi, ma ħallewniex nitkellem bl-Ingliż. U jien li kelli tajjeb dak il-ħin kien hemm ġiex avukati fil-panel. U kienu jgħaddu l-messaġġi, kienu rrid ngħid xi ħaġa, splish, waħda minnhom kienet li ma ħallewniex nitkellem bl-Ingliż għax suppost titkellem bil-Malti. U mbagħad batet li all of a sudden qalt li EIA is in English. U li EIA tagħhom li fih daqshekk 3 pidi fih li EIA li l-case officer dam 3 xhur jaqrah. 3 xhur. Qalt li EIA is in English. Għat li EIA mux bl-Inglis, xin raġun? U bqajt sejr, f'saf l-axar għaddit tijaj. Għawek tella artiklu Julian fi-26 ta' April 2022, artiklu ta' Mark Lawrence fejn jattajt I was assaulted by an employee of a well-known Gozo developer. Ejva, it-tajba kienet dik. Tala jiexet. Għax malla ħareċ il-driver għall inti dejjem mqabbat maħna, dejjem u għalli litanija ta' stejjer. Sawa. Imnalla kelli ġewċ ħaddiema miegħi għaxin nħobb immur il-ħaddiema. Kull darba f'ġimgħa naqbad ġiex pakketti gallettini u forsi fliexkan tal-ilma u jieħdu pjaċir u tax kam jieħdu pjaċir nqattaw kwarta nitkellmu. Sawa. U kont qiegħed dik il-ħin stess ftaħt il-bagol tal-karozza u qegħdin niklu pakket gallettini. U hemm roundabout ta' ċini. U għaddak wieħed kontra l-linja u ġeli għaddu kontra l-linja biex ma jgħodux duru. U ġeli tkun ħassir ħabta kera ħafna għax issib trak faċċa ta' karozza. Muxek. U l-ewwel wieħed għadda. Mbagħad għadda attent u ġiet tieni wieħed. U qed l-isma' għadlu għaddi minnaw, għadlu taf int. Beda jgħidli l-latanija ta' taħt fuq. Għatlu ħabib, għatlu murlem, għatlu m'għandix update. Insomma mar. Reġa ġie forsi wara 10 minuti, kien għaddi fejnhom. Ġew tnejn ġiex trakkiet wara xulxin. L-ewwel wieħed ovvjament għadda kontra l-linja minn hemm. U t-tieni wieħed li kont kellimt għadda minn hawn. Għalli inti u tagħna ħafna titli.
Lil dak ma kellemtux u li qed kellimni u dan niżel minnhom u jien għattek ma kellemtux. Għattek u ma kellemtux, qabad niżel x'inrani ma kellemtux aktar inħaraq u qabad imbuttani waġġani, jiġifieri imbuttani fl-art. Kelli l-ħaddiema tal-Kunsill semgħu kollox xedu kollox, nitraw il-qorti u joħroġ il-liberat. Fuq dan kollu jagħmel hekk il-sindku ta' għaliex għax għallu li mhux suppost waqqaft wieħed tat-traffic. Hekk sew dak il-qorti ma jimportax issa ħareġ il-liberat. Imma dak iż-żmien assolutament ma tajtx każ ta' filgħala għax dak ir-riżultat ta' dak ħareġ eżatt fl-istess ġurnata tal-każ ta' Hondo. U ma rridx kelli aħbar tajba bħal dik ninħella. Ġifieri dan l-afferiment li qed tiddeskrivi li bħalissa li qed tgħidli bħalissa u ġara l-istess ġurnata. Il-qorti jiddeċidiet. Il-qorti jiddeċidiet. Dakinhar ħarġet id-deċiżjoni tal-qorti. Meta ħarġet id-deċiżjoni ta' Hondo, jien ta' Hondo, jien dak għamil ġimgħa. Superċedi fl-importanza kollox għalik. Dak il-neċċelebraw kollhom baqgħet. Sewa. Le, għalek ma tajċ kasu. Mux ħajtellif li il-good feeling li għandi, għalek ma tajċ kasu. Sewa. Mela, kif tkompli dil-istorja? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Għax hemmhekk għandna ħafna Posidonia Meadows. Sawa. L-alka. Fil-microwave? Fil-microwave. Għax jgħet ħafna. Għasandi ġuħ fuq il-Madonna. Ejja. Emxie biex liħobs. Sanijek, non break. Le, xie break, issa nikon għadu meċ laqaw għadu nistaqsi. Ek, marna għajk naqazejt u naqħobs. Ma ġebna. Għalfet tu puntaw li il-ħabib taħna. Kil kollo xu? Le. Ħajħelu kemm li ma narakom. ċibli, xin l-oġġezzjoni? Għalfet t-oġġezzjona? Mux jizviluppatur dak. Tizviluppa li l-paċenzja għedha. Li tafajna pass il-qoddim kien meta għajna mal-Kommissjoni Ambjental Knisja. Dan kien grazzi għal Kardinal Mario Grech, l-lum, Kardinal, li kont mort kellemtu, u għalli li talab biex l-ewwel Kommissjoni Ambjental Knisja tagħmel rapport fuq Hondo. Ovvjament, mort tkellemt dak iż-żmien ma' Father Overend illum mejjed, Jimmy jaj ukoll Dul Lawrence tawma li qod faċċata tiegħi u kien hemm ukoll Prof Paul Paċ. U naturalment għadnilhom x'nixtiequ u kienet għamilt rapport fejn ikkonkludiet li l-Kummissjoni hija tal-fema li l-iżvilupp kif propost Fondo Ewropean mhuwiex wieħed sostenibbli u diffiċli tiġġustifika li dan jirrappreżenta ġid akbar u kwalità ta' ħajja aħjar għall-Awċejn. Awċejn, għal żmien twil. Ara rapport kollu dan sar bil-għajnuna ta' Kardinal Mario bħalma għattew Paolo Ġiġiġ. Jiġifieri fl-2010 il-Kummissjoni tal-Arċidjoċesi tkellmet li ma taqbilx ma tal-iżvilupp. U tat ħafna raġunijiet. Tat ħafna raġunijiet. Għam il-full report mhux ħanaqgħod naqraw. Però l-full report jiena sibtu? Għandi kopja tiegħu nistgħu ntellawh naħseb battulek. Arċidjoċesi 2010 minn għalija jismu l-fajl. Sewa, però isu il-Knisja għadha f'konflitt magħha nfisha hawnhekk għax inti għandek il-Knisja li qed bih bil-patt il-kondizzjoni li jekk jiġi żviluppat qiegħed tieħu ħafna flus. U mbagħad għandek parti oħra tal-Knisja li qed tgħid le xbin, da ħjar ma nżviluppawx. Isu hemm skizofrenija imma teoloġika. Il-patrijiet m'għandhomx jaqsmu mal-Knisja.
Simt il-patrijiet ma jaqgħux taħt l-isqof. L-isqof ma jista' xejn il-patrijiet. Fimt? Jiġri jistgħu jaġixxu indipendentament. U dak iż-żmien li kien intqal li dak il-flus kellhom bżonnhom biex jisawwu l-Knisja. U mbagħad l-patri kont qatlu allura trid issawwi Knisja u tkissrilna oħra. Qatlu u dan il-grazzi li ħanieħdu minn għandkom wara li anke strejnjajtu ħadtu il-blat u min jaf kemm tagħkom tiegħu muflok il-grazzi tagħna ħadd kompli tkostruhom. Jiġifieri dik kienet għax kont kellemt ma' Patri Luċċan dak iż-żmien iva. Jiġifieri kien hemm dan il-konflitt bej elementi fil-Knisja ma' elementi oħrajn fil-Knisja? Ma nafx kien hemm jiena li naf huwa għażgurak f'xin toqgħod qishekk li ġara fuq il-każ tal-Madonna tal-Blat il-qala kien hemm Knisja kontra patrijiet, iva. Ekku. Hekk jiġi. Ekku. Għax l-aħħar mill-aħħar il-Knisja hija l-landowner. U l-Knisja kienet il-patrijiet Franġiskani kienu l-landowner ta' il-patrijiet, eżatt, skużani, grazzi tal-li korreġejtni, mela għandek il-patrijiet Franġiskani li huma l-landowners li daw jekk l-art tiġi żviluppata ħajamlu ammont ta' flus. Li l-umġrata mhumiex flus kbar fil-verità, ma dak iż-żmien kieku fl-88 ġiet żviluppata meta huma għamlu dak il-kuntratt kienu jfissru ħafna iktar daw il-flus. Umbaħt għandek id-naħa l-oħra daw il-assessin kollha li ġew skjarati miegħek li kienu kontra l-iżvilupp. Allura kien hemm din it-taqtija. Kif taras li għanti nisrani qed nassumi? Iva? Iva, nisrani prattikanti. Tħoss li f'dak il-punt l-ordni Franġiskana jew dawk il-patrijiet Franġiskani kienu qed jonqsu mill-missjoni bażika tagħhom? Nemmen iva. Għax listen, dak iż-żmien il-patrijiet bew ħafna l-art lawnu lin. Jiġifieri ma narax bi kbira, dak iż-żmien kienet isa norma li bew anke madwar Hondo, diversi diet ta' patrijiet imbeħ madwar Hondo kienu għand il-patrijiet. U dan alla jbirek tawlhom xej minn żmien il-kavallieri u kon fidejja jiġifieri dak kienet in-norma ta' dak iż-żmien. L-ironija li daw il-Franġiskani, ġifieri. Ġa Franġiskani ta' San Franġisk ta' Stisi, li da mhux kollu natura l-ewwel ħipi kattoliku li kellna da suppost. Imbagħad Għaddis protettur tal-hippies. Kolla ġagbini dal-hippies. Tajt xejn kontra l-hippies. Meta kien ġara dak dan ix-xogħol, sew Don Anton Sultana kien kiteb artiklu, kien għaddew ġiex artikli fuq l-orizzont bejnietom u kellhom ħafna kritika għal xulxin u mbagħad kienet daħlet ukoll kitbet il-Anna Mallija, l-avukat Anna Mallija fuqha. Sewa. U ġif m'għandix hawnhekk kopji tagħha, ma niftakar sew kienu il-latikaw. Kien hemm dan il-konflitt hemmhekk kien id-detenzjoni hemmhekk kienet. Iva. Detenzjoni hemmhekk kienet. Kienet detenzjoni. Mela, l-Arċidjoċesi toħroġ l-isqajrija wkoll it-Transport Malta qed tgħid li ma tridux l-environmental section tal-mepa ta' dak iż-żmien qed tgħid ukoll li dal-proġett għandu jiġu rrifjutat, però b'xi mod. Ngħidlek ħaġa fuq it-Transport Malta għax dan qegħdin jiġru. Meta kienu għamlu irrekomandaw il-bypass route it-Transport Malta kellha x'taqsam biex huma ħajaddu dak it-traffiku kollu. Darba minnhom kienu proponew, imma ma ġibtix mija għax tant kemm hemm affarijiet li jgħadduhom ċertu toroq li bħalissa fejn qed jinbina issa il-takassja kienet tkun il-bypass route tagħhom. Sewa. U biex jgħaddu n-nies biżmien kien hemm il-playing field. Ma qalux li hija playing field, qalu li hija landscaped area. Jien xi rajt dan frik jgħid ċempel dak iż-żmien minn għalja kien Kid Demikoli fuq il-PBS u għalli jekk kienu veru, għalli jekk kienu veru niġi minn Malta, nintervistak u ntallawa item, għalli biss kniġi jien t-tiex t-istorja ħattijħor u hekk għamlu u konna ġejna news item fejn u rejt biċċar li din mhux landscaped area iżda hija playing field. U ġifieri
Mbagħad intwera biċ-ċar li qegħdin jgħaddu n-nies biżmien. Waħda mill-bypass road. Iva. Ma waqfitx l-istorja estra, kedda wara kedda. Kedda wara kedda, and I loved it. Kant, listen, għadek mandik, il-nis mandom xideja, kem ħatta bis-sejta, għax, kiena wieħed il-milu xqalli, għalli inti din il-kampanja għamilta, bħalma għamil Fenek Adami, meta daħħal nis Malta fl-Europa. U jien għamilta forsi l-istess bħalma għamilu, daħħal salvajt il-Honda, għax għandam ħabi ħafna bija. Niġifieri. Hija waħda mill-ikbar l-iktar affarijiet li inti kuntent li għamilt li wettaqt f'ħajtek. Listen, l-ewwel net l-iktar kuntent li wettaqt f'ħajti hu għandi familja, għandi l-mara u nsalmila u nirringrazzjat għal paċenza li ħadet tieħu u għadet tieħu bija, għandi ġiex tfal, issa nannu ta' tnejn. U oħra on the way naħseb sa ġimma 15 oħra nkun nannu ta' tlieta u ma jinqosni xejn. Għandi familja very ħafna close ta' xulxin. Fil-fatt issa jenxin konġej għaddejt surprise visit għax toqgħod il-melliħa u tajta tajċ kam ħad pjaċax. Ma għattirix li sajjer, mort ħabbattira u għat dadi, mort rajt daqxajn it-tifel għax għanda t-tifel jismu Oliver, għarfajtu daqxajn għannaqtu, għatħan komplu sejjer fan ġonna, merdix jistanna, u ma rajt li dab nistanna daqsek għawnek. Twaħiġ fija, għantu għazalt mini, La, mux jek. Għax jazbu li maltrattajtek. La, nsej. U bħadġaj, jiġifieri. X'qalu lek kontaf li kienu jafu li ġejjaw? X'kien kif irreaġixxew? It-tfal, il-mara? Issa drawni. Jgħidu taqbis il-limit u draw issa mawx intervistaw. Kien hemm xi mument fej staqsewk tirrikonsidra it-triq li ħadd? Fuq Honda, żgur laqat. Żgur li qatt. Żgur laqat. Anzi, inkomplu sejrin għax ma rridux nitilfu dak 22 sena li għamilna, John. Veru. Għax tara, issa, eżempju, tmur Ixlendi, għaw xaħat għadu jmur Ixlendi, għaw xaħat minnkom għadu jmur Ixlendi. Laqqas tista tinżel emmisfer. Jew ma sal-forn. Ħandok kien jiġrilu għar Ixlendi u ma sal-forn. Għax emmek kien jiġi flats jiswaw il-miljoni, id-daħlu kwantita ta' villaġġ u titla. U kolla irrid jgħaddu minn triq ta' 4 metri, John. Ismari, x'taħseb fuq kif ġi żviluppat Għawdex dawn l-aħħar snin? Diżastru. Jien tkellemt kemm il-darba, Għawdex qed jitlef il-karatteristika tiegħu u nies ta' kwalità qegħdin jitilqu. Ħanejdlek storja minn li ġara xarilu, laqqas 3 ġimgħat. Wieħed kien joqgħod il-qala, kien jigergir li kultant li għaddej ħafna traffiku, għax jgħad fit-triq, ma ngħidx it-triq biex ma nagħtix informazzjoni fuq, jgħaddu trakkijiet. Għalli jsieħbu, għalli taf li dak il-persuna miet, għatli bħalxan jgħazzi, u kunna ħbib sew. Għagġeli kien jgħodni għandu farmhouse bil-pool, noqgħod inqattasija sa'ten fejn u nitkellmu u jilqani ħafna. Għalli dak miet, għatlu ma daffi, għalli xieġ, għatlu ġa. Għalmor ma ħassux tajjeb, mar fuq spallet il-mara u mit fuq spallet ta' xaħar attak. Għalli dak taf kemm kellu postijiet 28 dar f'post expensive ħafna ġa l-Ingilterra. Għatti dak kif ġibhom dak kollha. Għalli kien dejjem jinvesti u dalla kien kiesa. Laqqas jiena mort inni nafu 12-15 sena. Laqqat jiftaħar, laqqat dan. Issa għorra dak tela, imma ma kienx happy jaw. Naf nies li telqu, naf persuna oħra li tela, imħabba l-esagerazzjoni. Kellu kemm il-petrol station ġo Londra, multimiljonarju, tela. Naf ieħor jibni il-wind farms. Mhux kontent. Kollu għax qegħdin we're going overboard. Issa dan x'qed jiġri. Qegħdin impaxxu lill-ispekulaturi, qegħdin iqabduhom bit-cheap labor jew iħallsuhom kif suppost dak affarijiet tagħhom, x'ħejn lest dawn, x'ħaj jiġri.
Inti taf li inni nitlob minn kemm min nisintku biex kull blok bini u suppost jagħmluh. Jagħmlu kamra biex tkun għal biex u ma jagħmilha ħadd. Ma jagħmlux għalx ma jagħmlux. Dik hija obbligazzjoni ta' kull min jiżviluppa? Hemm min jgħid li da fl-obbligu imma ma nafx, staqsi. Staqsi għada. Veru? Tix inkompli daqsxejn fuq il-kas ta' Hondoq ħalli nagħlqu u mbagħad tkellem fuq titħallax tant kemm hemm x'ngħidu. Grazzi tal-li għet segwu din taħdida bejni u sur Paolo Buttigieg qabel ma nkomplu nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li l-najtuna din id-daqqatit biex aħna nkunu nistgħu nkomplu nagħmlu dan ix-xorta ta' kontenut. Il-ħbib tagħna huma il-Browns, il-Maple, il-Hungry Hippie, grazzi l-Apex Media, kif ukoll il-Click, GSE Technologies, grazzi l-ESS Electra, eCabs, Kutriko, Garmin, 9966425 huwa n-numru ta' Derek, kif ukoll Vini e Capricci ta' Abram li tuna dan il-whisky delicious. Jericho ta' Lost Distillery li huwa saġel milli tażla tajba likom biex tagħtuh bħala regal u toħorġu ta' sewda nies. Patreon.com// Malija. Artlaga. Jien, Paolo Buttigieg. Interessanti il-fatt li meta jiġi biex jiddiskuti id-dħul finanzjari ta' dan il-proġett, ir-rapport tal-2007 jgħid: The hotel on its own is not commercially viable. It can only succeed and be sustainable if it forms part of a much larger complex, which will attract interest by potential patrons to reside at the hotel. The marina development could act as such an attraction. Mil-banda l-oħra, fil-rapport tal-2009, din ġiet mibdula hekk. The hotel will be successful and sustainable if it forms part of a much larger complex, which will attract interest by potential patrons to reside at the hotel. The marina development could act as such an attraction. Min hawn jidher ċar li l-kliem ġie mibdul iżda t-tifsira baqgħet l-istess. Fl-2009 l-iżviluppaturi nfushom ma qisux li l-lokanta vijabbli mingħajr il-marina, għalhekk l-NGOs ma tistax tgħaddilhom minn moħħhom kif issa l-iżviluppaturi se jeliminaw il-marina u xorta jissostnu li l-kompless jibqa' sostenibbli finanzjarjament kif miktub fl-Environment Impact Assessment. Dak li rrid ngħidlek. Sewa. Jiġifieri b'għajsir isu dat tibdil bil-kliem fil-verità. Fil-fatt waqt il-laqa li nżilna Hondoq, l-iżviluppaturi kont tlabt li nagħmlu site visit. Sewa. Il-perit tagħhom stess għalli ħanħallu blokka qoddim. Id-dajs ma jkunux jistgħu jidħku, ma jkunux jistgħu jidħlu. Imma t-toqba xorta ħajħaffira. ħatħatom fuq miljoni ta' euros biex tħalli swimming lagoon. Għatlu, of course, tħalli bitċa. Għatlu mbatt minn ħajżommok tqabbad ġiex ġejsi bimil-gbar, għatlu f'sija saten it-tajjar kollox, għatlu minn ħajżommok. Ma tkellem xejn. Jiġifieri ma tkellem xejn. Dik xorta kienet, jiena nemmen li xorta kienet ser tkun. Sewa. Jgħat Marina, issa jgħidlu, ma jiena nemmen. F'dik fl-istess applikazzjoni kienu applikaw biex iwaqqaw il-reverse osmosis ta' Hondoq. Sewa. Għandek dak il-ritratti għawn tista' tippoġġihom. Dak għandna Julian kont battilek email dal-għodu, il-ritratt tal reverse osmosis. Isma' it-television barra mhux biex għaw. Le? Ok. Għax ma jitlu xawġew mela, għedin barra jisom sewx xutit fl-akwarium. Alright, ċar. Liħor jiet wara l-plastru għazet narax. Mela, tella wahda il-ritrat tal-reverse osmosis. Ġu, mela, bazzgament, sakemm tella il-ritrat Julian, jeżisti rip l-istess bitċart. Paul, il-reverse osmosis, pero mux qiegħed fuq l-art li hija proprjetà daw Gozo xaħġa holidays, prestigious holidays. Safenna fil-le. Le, beda fuq l-art tal-istat?
jien naf li requisitioned, biss ma safenna fien mhix qiegħda fil-kuntratt ta' dan għal din l-application, biss huma applikaw fuqha, Sewa. forsi ġibuha minn xi kontratt ieħor, ma nafx bija. Sewa. Imma safenna fien hemmhekk ma tikkaverjax safenna. Imma huma x'idu jagħmlu, huma tefaw application biex iwaqqaw ir-reverse osmosis u jagħmlu car park. Iva. Imma dik il-reverse osmosis mhux tal-istat. Hemm l-applikazzjoni, ma tfammek ħal tara. Uno momento por favor, mela, għadil waħda l-mobile, saċat jaddi l-mobile għal insiba u naddilek waħda ġu għallik. Jek forsi nsejt naddilek dal-ħodu. Isma, tit bieċaħobsi u ġaħġa? Jien. Le, aha, kull miħaj. Dazzi, ups. Issa. Għamilna break blaħsib. Isma, aħna dal-break għana kullu nipaw nifilmijaw biex tkun taf, ta' ċerezijiet u għek. Edin break għalleġ. Le, aħna break ma jesistix. Għamek break Kam tiħu zejt int? Amerikan. Li ġara John, dan oħra. Nirċivi telefonata li tafaw application dill-application, Swimming Lagoon u għaka. U għalli għadu attenti għax dana applikaw anka biex iwaqqaw il-jott marin, iwaqqaw il-reverse osmosis. Għatta maċiex dan. Għalli biex jamluwa multi-story car park. Għatta ma dan Let's go. Bħala parti mill-kumpless. Bħala parti mill-kumpless. Tkun, mish parti mill-kumpless, tkun kif stajt nifimma jien il-85 korrezza tkun. Għal dak in-nies li jinżlu fil-bajja toħondo. Fimt? U għatlu naraw sa nagħmlu. Għalli jara ċatam tani informazzjoni li kienet bizdajet u sa dan it-tant sa kemm irċivejt dak il-pjanti għamilna press conference. U sammejnija Hondo Creek Developers Apply to Build on Public Land. Xejn irċevejna dak il-pjanti? Tallajnijom għamilt press release u fuq il-Times tfajnijom. Naturalment, dak iż-żmien il-Ministru ta' dak iż-żmien irrisponda, issa ntukom risposta nhar it-tnejn. Fuqha, nhar it-tnejn kien bat ittra li kieku kien japprezza li kieku kontatjajni qabel ma ħarġna l-press release, imma aħjar ħarġna l-press release milli kienet issir xi ħaġa over the weekend. Issa Muxek. Mela, qed nipprova ntella waħda l-applikazzjoni biex ta' reverse osmosis, mela. Naf li battili dal-ħodu. Jo l-bira flaxija batta. Uġbok il-ħobs? Mela, għak inti terbaħ il-Rotary Club Prize għanna ritrat li huwa da u ġibxi trofi zoħrajn u inti safrattan ukoll. Dik xini, għajdin naqra fuq di, sakemm insib. Din il-ġimgħa l-oħra ingħatajt dan ir-rikonoxximent dana ċempluli għax ħadna il-Green Gozo Green Ambassador of the Year 2023. Min tajlek dik? Group li organizzaw dynamic events, organizzaw attività f'Għawdex, kena xi 300 ruħ u literalment għaluli bħala rikonoxximent ċamilt fuq rigward il-kas ta' Hondo. U din Gozo Best Green Environment Leadership of the Year. Ġifiri. Diku kol dis-sanata? Ma xurxin dan. Ma xurxin. Unbax xrobna daqxajn tfajni la xampanja ġafija bħalma b'kamilna ta' Hondo. Kon sanajlek inferaw whisky fihom jena? Basta nferraw nixorbuha minnhom. Minti tixrob alkohol? La ma nixrob xejn. Ma tixrobx? Xejn. Allora kif nferraw whisky ġofihom? Sibta bro, battilek. Fl-email tiegħek qiegħda. Hemm kemm il-waħda tam. X'inhuwa? Hemm kemm il-waħda. Application. Mela.
Nibdew innoħħu dal-li. Għanna ħafna karti storbju, għax komplikatu dal-kas, ukoll. Mela, Julian kif batlu waħda, mela, dak huwa ħares waħda warajk. Dak huwa. Dan il-pjan biex isir dan il-car park fuq jekk minna tisegwi minna jara fuq il-YouTube u fuq il-Facebook. Din hemm ħafna xi ngħid fuqha. Innotom, din li tefaw fl-application dik, żomma dik. L-waħda. Dik tan fuq, fejn hemm il-korrezzi, mhix dik, diki. All right, tiftaħ waħda? Issa, kabbara ħajaraw min-nies. Dawk, innotom, dak qalu li ritratt minn fuq. Iżda dak huwa. Isma' ħalik, dur waħda law u kellimhom minn hawn ħa kontrollaw hekk inti. Ħalli tkun tista' tara fuq tkellem fil-mikrofon. Okay. Dawk innotawhom qiegħed nidħakax in-nies ħajarawhom. Dawk huma ishom għamlu rubber stamp. Sewwa. Rubber stamp ta' kemm hemm karozzi. Innotawhom li l-istess karozzi hemm naħħa, hemm moħra, mhix bħal meta ħadu xi ritratt. Innotawhom John. Mhix bħal meta ħadd xi ritratt Bid-drone. Bid-drone, le. Dak qabdu pittruhom hekk. Sewwa. Stampat, innotawhom. Sewa. Ġifiri, dik waħda. Għalfejn għanna n-nutawa dik il-ħagġa, xini tajdilna, il-fat li għamlu dik il-ħagġa, xtajdlek? Li, rridu, minna li jom ħajaddu bizmin bija specialment u bl-applikazzjoni. Għax mux veru jkun hemm 9 karozza, bis emmek ġeli jkun hemm 200 karozza. Sewa, għarret. U huma qalu li ħondoq bizzejet għal 9 karozza. Issa jien għandi DVD u li kont għamilt li fit-2007 kien hemm 220 karozza. Xuma l-kas li qed jibnu huwa li jisma' hawn nuqqas ta' spazju għal karozzi, aħjar nwaqqgħu din ir-reverse osmosis. Issa. Biex nagħmlu car park. Dak il-ħsieb. Imma il-car park. Dik il-reverse osmosis taħdem. Iva. Dik il-reverse osmosis bi pjaċir ngħidlek li kelli x'naqsam ħafna biex ħareġ il-permess u dan. Dak darba kienu batu li il-Water Services Corporation għallu li bl-intenzjoni tagħhom. Għattra naqbel mal-proċess. Għax għawdex kimmur il-pipeline dak ilu hemm mill-inqas 40-50 sena. X'inhu huwa? Malta sa qabel ma sar reverse osmosis ta' Hondo kienet tieħu l-ilma minn Malta. Issa għawdex kienu l-ilma minn Malta, sewa? Ilu żmien. Issa l-problema kieku jagħmel ħafna mal-temp u jinkisser dan il-pipe, ma jistax jitranġa millu mal-għada. Ġeli dam 3 xhur għawdex jieħu ilma inferjuri. Li ġara kien. Min fejn ġibu l-imsors ta' ilma kien ikollu? Li tallam il-borhouse u li jkellek. Mill-water table. Mill-water table, sfortunatament. Ekki kellek tagħmel. Issa b'dak, għax ħanajdek mill-bidu. Xin ċemplulu għallu li bil-intenzjon taħħa għattil-missim. Jen naqbel pala persona, jen naqbel maħħa, bis rittu mur nitkellem maħħom. Mort kelli laqa maħħom u għattilom l-aktar ħaġa li kanna biex ta' concern, għax konna tkellemna il-konsil fuqa, il-ħsejjes li tagħmel. Sawa. Jekk xħaddaħħan, għax l-oħra kienet iddaħħan u ġelli kienet tillikja żejt fondo u kien ikun diżastru. U fejn tarmi il-brine tagħha, il-concentrated tal-concentration tal-melħ. Għallu li affarijiet bħal dak mhux ħajbqgħu jeżistu, għallu li din ħatkun l-aħħar teknoloġija u ħatkun laqgħa waħda ġel Ewropa, it-teknoloġija fija. Waqt li kien qegħdin nitkellmu għatlhom jien rigward il-Posidonia u l-art nixtieq inqabbad il-Lalendej Dawn għax lilu biss nafda. Litteralment ċempitlu dik il-ħin, għallu li mhux problema nqabdu lilu. Ċempitlu dik il-ħin u bippjaċir ngħidlek laqaħħa il-dejn għallhom biss ara xi ħadd minnkom jgħidli jindaħalli fix-xogħol li ħanagħmel. Aċċertaw u għamel xogħol jiġifieri għal xsab u l-affarijiet li jridu jsiru. Waħda minnhom kienet biex ma jmissux il-eħ tal-baħar għamlu trenching. Għammetilhom il-miljuni xi 3 miljuni biex muflok il-katusa jgħaddu minn fuq għaddew minn taħt. Diemu ma nafx kemm il-xahar għaddejjin u tfaċċawha f'nofs il-fliegu biex
l-ilma il-concentrated ta' daqsxejn il-melħ mhux xi ħaġa kbira, imma jintrama f'nofs ta' baħar. Jiġifieri ġallhom jagħmlu dik u imxew u jiena kull xahar kien jgħidli x'għamlu m'għamlux u kien kuntent ħafna jiġifieri dik. Għallen dejdu kien isegwi mill-qrib x'qiegħed isir. Lilu qabdu bħala biex jara xi. Imma il-pjan x'kien li xtaqgħu iwaqqgħu dik ir-reverse osmosis jitfgħuha fejn? Billi waqqgħu l-reverse osmosis l-iżviluppaturi. Eżatt. Iva. Li u jagħmluhom mal-Historic Car Park. Fil-fatt ġib l-application min daħħala ċekkja waħda min daħħala. Il-Benċini and Associates. Ammara, kabbara. Imma fisem min daħħala? Fisem l-iżvilupp Ammara, Benċini and Associates, tara? Issa Ammara, to be demolished, tara? Issa li rrid ngħidu retain Sandy Beach. Of course, il-retain Sandy Beach għax dak biss li għandu l-gvern. Il-gvern dak biss għandu retain Sandy Beach, of course il-retain. Ix-xatt huwa tal-gvern. Il-ramel biss. Ix-xatt tar-ramel huwa tal-gvern biss, hemmhekk kifa tal-gvern iva. Issa ġibu ġiex pjanti oħra, għax forsi jgħidu mhux veru dak il-pjanti tagħhom. Ara ammara. It-taraħ parking. It-taraħ. U t-triq fuq din tidher tajjeb. It-triq fejn bħalissa qiegħda żigozajk hekk, dik ħad tiġi bedrit u ż-żigozajk jitħallab tieħdu dik it-tonġjatura biex tnaqqas. Di meta ddaħlet din l-applikazzjoni? Fit-2011. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. We are GSE Technologies, organizer of the Green Vision Summit and Expo, and creator of the Eco Community. We've set out to educate, advocate and foster shared values for the sustenance of all. GSE Technologies is your partner in creating a sustainable and thriving world. Umbat il-part li mistaq tal-istorja tal-Hondo hija qed narawek li intom nedejtu petizzjoni biex il-pjan lokali tal-bajja tal-Hondo irrum minn fil-qala jerġa' jinbidel għal dak li kien qabel l-2006. Sewwa, nedejtu dil-petizzjoni. Nimmaġna li kien hemm konkurrenza li hemm. Ħafna. Kien hemm eluf ma niftakarx. Il-mikrofon? Kien hemm eluf ma niftakarx eżatt, imma ġifieri ma wasalna mkien. Sewwa. Ma baqgħu għaddejjin u ġifieri ma wasalna mkien. Ma mhux wasaltu mkien għax milli qed nara rigward l-imbidlet il-local plan wara dar il-konsil. Eżatt, fuq dak il ħallawa kif inhi. Binarju, mhux hekk? Ħallawa kif inhi jaħa. Mhux hekk? Għax mhijiex ħaġa żgħira qas biex biddel local plan biex treġġaħħa lura għalli kienet qabel l-2006. Għalhekk issa il-Prim Ministru kien bat għalija u beda l-proċess biex tinbidel il-local plan. Iva. Dik imma hija lejn l-aħħar tal-istorja, jisni jekk ngħidu issa taf kif il-happy ending. Il-happy. 2016 xiġri? Kien hemm 6 raġunijiet għaliex Hondo għandu jiġi miċħud. Fit-2016 ukoll l-Awtorità tal-Ippjanar b'mod unanimu irrifjutat il-permess għall-iżvilupp. L-iżviluppaturi jappellaw mid-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar. Din laħat itħak. Appellaw fuq 3 raġunijiet qalu li ma natawx ħin biżżejjed biex jippreparaw il-każ. Għax jien kont fuq il-bord tad-deċiżjoni għax qalu li jien kont l-iktar persuna voċevora kontra u għax jien waqt li kont ħireġ lil min kien qed miegħi għattilhom illum niftħu ġiex fliex kan xampanja ħalli niċċelebraw. Għandi l-kopja ta' Dan John tista' taqraw turija jiġifieri parti
Jiġifieri, inti kont parti mill-board ta' deċiżjoni wkoll? Iva, għax kont tlabt li nkun parti mill-bord, kien ħaqquli jew. Peress li kont sindku. Le, ma kont sindku, dakinhar kont konsillier. Sewwa. Jiena kont tlabt bħala dani hawnhekk ara. Fi-2016 inti kont konsillier ma kont sindku? Le, konsillier. Din il-parti fentajt dal-għadni kam qatt. U li kopja. Page 8. All right. Mela. U blima jett kont spiċċajt parti minn dan il-board? Għax kienet ħarġet li... Ersaq dej il-mike? Kienet ħarġet li il-konsil jista' jaħtar persuna Sewwa. wara li jivvota għalih li biex jirrappreżentah. Fuq il-board. Fuq il-board. U jien kien tlabt, edam nizda fil-minuti, u kont tlabt u ġejt approvativa. Mill-kunsil tiegħek stess. Mill-konsil tiegħi stess. Kemm kien hemm nies fuq dal-bord tad-deċiżjoni? Ma niftakarx eżatt imma xi 7-8 ma niftakarx eżatt. Xi 7-8. U min kien isawru dan il-bord? Min kien fih? Ma tiftakarx? Ma niftakarhomx l-ismijiet, le. Le, mhux bħala ismijiet, bħala jinnaf per da rappreżentant tal-NGOs, da rappreżentant ta' stakeholders differenti. Sidu ġara min kien isawru nistgħu nfittxu minn kienu hemm U hija, alright, li għad forsi għandek xi memorja, Julian sa frattant jista' jfittex, però it-talba għal darba oħra ġiet miċħuda. Iva. Issa, f'dal punt, dajlhom jittantaw biex jagħmluha mill-2002. Issa fl-istorja qegħdin l-2016, ġifieri għaddew saħħa 14 sena, għaddew ma waslu mkien, però persistew. Li naturalment dejjem jgħidu li il-permess tħareġ, il-permess tħireġ, kultant imur. Min jgħidlek hekk? In-nies li huma minn għalihom ħajaqtaw la qalbi, jien kont nidħak u ma jagħtix kasu. X'kien l-interess tagħhom li jgħidu hekk? Kien hemm min il-qala huwa favur il-proġett għax kien ħajnegozjalhom ir-raba magħhom. U dejjem jgħid kontrija Facebook, I don't care. Ġifieri kien hemm nies fil-komunità tiegħek li ma kienux japprovaw ta' dak li kont qed tagħmel int. Ftit. Sewwa. Ġifieri. Issa li ġara kien li dak l-appell it-tajba kienet li xin appellaw fuq dan it-tliet raġunijiet indumu 3 snin tilejn u niżlin il-qorti, mhix il-qorti, il-Planning Authority. Fuq dawn l-appell? Fuq dan l-appell. U niddiskutu, dan ma kellhomx fuq xiex. It-tlieta ma kellhomx raġun. Sewwa. U all of a sudden xinġejna għal-deċiżjoni laqgħu l-appell. Fuq punt tekniku. Fil-fatt kien kitab artiklu tajjeb. Robert Musumeci għaliex ma kellux intlaqa. Imma ma niftakru, imma kien tekniku. Ġifieri u l-appell intlaqa fuq bażi teknika fuq l-imbażi. Ma niftakarx eżatt, imħabba xi emails li ma għaddiex, imma ma niftakarx eżatt biex ma niġix. Xi formalità amministrattiva ġifieri. Iva. Imma ma niftakarx eżatt. Issa li ġara kien xina laqgħu l-appell, jienu Claire konna, literalment biex intoskajna, għax nafu li mis-suppost laqgħu, għattila nappellaw, għalt li żgur, għalt li dan jikkostja għal-flus, għattila Hondo ma hemmx prezzu. Għattila nappellaw, għattila xin nitilfuħa xan nibkuħ. Għattila ma għala, u appellajna u morna l-orti u Claire preparat ħafna il-kas. Ġiri, kiku ma appellajtux, kienet tkun konsegwenza? Nitilfuħ. Għax minn id-deċida li għal-għalam l-appell fuq, mux fuq ħagġa li konna għedin niddiskutu, fuq ħagġa oħra. Come on. Fuq xaġa amministrativa li. Fuq xaġa amministrativa. Nuqqas amministrativ. Issa, ġviri, kikun bqajtu dik id-deċizjoni. Nitilfu l-ħondok kon, Iva. Kien jiġi żviluppat? Għazgur nitilfu u jkomplu sajrin, no. Sewa. Issa, li dik il-ħin stess ħadd id-deċiżjoni li nappellaw. Sewa. Naturalment, mbagħad ikkomunikajt mal-Kunsill għax. Għalfejn tiswa l-flus affarijiet bħal di huma. Ħaġġi tappella l-qorti jew. Eżatt, ġifieri hemm prezz li titħallas inti biex tidħol l-qorti. Ejja, mhux hekk, mela. U kemm tiswik kull darba? Ma ħanajdlek,
tant kemm hemm prezzijiet differenti u mbagħad trid iżżid iċ-charges ta' Dr. Bonello u affarijiet. Ħanajdlek, John, illum naraw fejn wasalna. L-aqwa li wasalna, l-aqwa li flus li nfaqna kienu investiment mixtieq, ħalla l-frott, billu nfoqna 10, 20, 30, 40 elf euro, mur poġġi 40 elf euro f'bankina, mux ħajar poġġajnijom f'Hondo, mill-li poġġajnijom f'bankina u nibku l-Hondo. X'taħseb int? Ammur nawmu fis-swimming pool. Dak li jtnajdlek jien, għalek jiġifieri Hondo dejjem ħallejt li no sternant ma ħallejtx affarijiet. No stone unturned. No stone unturned, definitely. Unbat morna l-qorti. Sawa. U ġiet Claire, għalt li għawi il-missajl, għattilax fija jen. Għalt tista tkun taf. Għastaqas li ma qalet, unbat għarajnija qoddim bdejt nitħak jen. Qoddim il-maġistrat? La, rajnija f'kantoniera. Insomma. L-ewwel nett mbagħad xejn appellajna aħna il-Planning Authority għamlu appell ukoll. Sibt ġiebu avukat li ma nafux, morna tkellemna, għadni nisma' taqbis barra ek u ek. Għax ma rridniex li forsi ta' jagħti xi input lill-avukat u li jfottina. Għadni lu aħna għandna biżejjed informazzjoni li ħan ngħidu, just għajt uri li l-Planning Authority mhix qiegħda taqbel u jiġifieri taqbis il-limit. Hekk għamel. Mbagħad tkellem l-avukat tiegħu tagħhom u qal naturalment għaliex għandu ma jintlaqax l-appell u dan ħafna din. Mbagħad ħarġet Dr. Bonello. Li laqatni u impressjonani kien li għamlet il-homework sew tagħha fejn ikkwotat sentenza li dak iż-żmien kien il-maġistrat il-prim ħallef Dr. Ketkuti fejn ikkwotat lu sentenza li kien għamel hu stess fuq l-istess benarji tagħna u ġifieri assolutament ġifieri safenna fien u ma setax ma jalqax l-appell tagħna u fil-fatt id-deċiżjoni ta' wara 10 ijiem. U naturalment laqa d-deċiżjoni tagħna ħadna ħafna pjaċir għax rari l-qorti ddawwar deċiżjoni tal-Planning Authority. U marna minn hemm arġajna morna il-bord tal-Planning Authority u ximmorna l-ewwel hearing kien l-istess membru tal-board u l-istess board li kien għatanna ma rridx naraħ bajna jaktar. Mhux veru. Beda qisu jgħajat mija għatlu għatlu ġejna hawnhekk kollu tortijak. Għatlu ġejna tortijak għax id-deċiżjoni tajt il-qorti reġgħet ġibetna hawnhekk. Appuntaw bord ieħor, domna mantqajna xi sena sentejn, x'inġbajt nistenna tlabt il-Claire, ġibna daqsxejn public awareness, tfajna 4 artiklu intervisti fuq il-gazzetti u wara ftit tawna hearing u għattilhom qabel ma tibdew għattilhom ejjew Hondo, ħanurikom. Morna Hondo, fil-fkas għandi ritratti ta' Hondo hemmhekk u kien għamla speċi ta' protesta, għadna nurruhom hemmhekk xemm u m'hemmx u kif tkellimt saw il-parade dak iż-żmien kien dam ftit maġġie l-avukat għallinna biex nistennawh, għatlu Claire, Dr. Bonello, ġiet fis-8 ta' frodu biex tkun on-tam bħalma ġejt jien qabel, għatlu l-ħin huwa fid-9 nibdew issa. Aħna submissions tagħna bħala konsil Dr. Bonello għadditom il-bira qabel il-konsil kollu kif għandhom ikunu u xen nitfawhom fuq is-sajt tal-konsillu tiegħi u min irrid jista' jitfahom. Issa min irrid jikkopjhom u jibatom bħala submissions lill Planning Authority, dak huma l-aqwa submissions li tista' jkollok tagħna li għandna miktubin.
Sewa. Għax edin bil-barka ta' Claire, taf il-kas kif inhu, taf. U intom xed tipproponu li jsir bħala parametri tal-iżvilupp f'dik iż-żona? Afforestation. Afforestation 100%. Iva. Għax tibda fil-fatt d-dolodu kien hemm xi ħadd tippropona li jsir dek u dak li għalti Dr. Banella, għalt li Paul, għalt li minn hemm jibben bat Interpretation Center da jiena hemmhekk li nixtieq u inni anka konna ħarġna proposti kienna għasabinjom fil-Heritage Malta li n-naħata fuq fejn jaqa' intu nieżel nagħmlu toqba kbira ħafna biex l-ilma jinġabar kollu taqlem u mbagħad intarġuh ftit ftit. U x'fiha? Joqgħod in-nies. Isma' qed issemmi ħafna lil Claire Bonello. Isa kienet il-partner tiegħek f'din l-avventura. Ej kienet. Jiena mxejt b'qalbi u norganizzaw dan. Biss xejn konna nidħlu l-qorti u affarijiet legali u affarijiet tekniċi fidejja kienu. U ħanajdlek ħaġa, nirringrazzja mijiet triplu, għax setet tilabni. Ħanajdlek strajt. Ġiġifieri. Jiġifieri. Tista' tgħaddik bniedem jgħaddik biżmien u ma tkunx taf. Kien hemm along the way nies li kient naħseb li qegħdin jgħinuni u kienu qegħdin ifattuni mhux ħansemmi xejn hawnhekk. Sewa. Għalhekk il-Claire nirringrazzja għax totalment imxiet miegħi more than enough. Fis-sens li nittrastja ħafna. Tamlu l-abbuż tiegħu fil-pjazza? Li għalu li darba Honda, immistim jamlu l-akbos naħseb ħaqqu li. Intu Claire dej xurġin? La, ġifiri. Issa li sa jiġri jiex ma komplejx l-istoria. Xejna. Xejna saqsejtek, għatlek isma da taħseb li l-istat għandu jixtrija b-17 miljon u għatlek li. No. Għax issa, mux speċal pjanu għale ma tiġiġ fabrikabli xejn. Issa ma tiswax daqsek zgur. Sewa. Issa li ġara il-Prim Ministru qabad il-proċess meta fit-3 ta' Awwissu jumej wara li tħabbret kien batalija u tqajt bilna bi-proċess li se jsir. U dik l-ewwel proċess li kien li jibda l-proċess biex Hondo jerġa' jiġi palma kien afforestation. Issa kien hemm xi concerns għax forsi rajtu kien hemm dak il-concerns fejn anke Claire ikkontribwita leh fil-Malta Today dwar Hondo semmitu Hondo loophole. Illum kitbet artiklu. La, ilu xi 15. U dak addressjajnieh fuq dejn għax. X'inhu il-Hondo loophole? Li għadna forsi kun hemm xi loophole li jkun jista' jinbena ċertu żvilupp. Bħalma kien hemm dak 25% qabel. U hemm xi ċans li jsir xi standalone marina fuq il-baħar. Issa adressjajni hemm dak għalhekk qed ngħid in-nies li xin jibatu il-submissions jagħmlu copy u paste tal-li se nippubblikaw. Għax dawk huma il-submissions li skrutinizzatom Claire. Iva. Intom bħala kunsel qed taqblu dwar. Iva, naqblu dwarhom bħala kunsel għax għaddejtimlhom il-konsil kulħadd qabel. Kemm intburi li salvajt il-Hondo? Ħafna. Bis-serjetà ħafna. Għax ma nafx qatlekx il-biċċa tax-xogħol ikallu goals f'life. U dan ħassajtu li huwa goal li nixtieq naċivja u I'm very happy. Għax issa mill-leaders goal li mhux ħajinbena, żgur. U l-affarijiet qegħdin juru dak il-don. Ħaġa nistaq ngħidlek ukoll għax il-Prim Ministru attwali minn dejjem supportjani fuq il-każ ta' Hondo. Fil-fatt. Kontu tikkorrespondu privatament? Iva. U fil-fatt, qabel maħriġ tal-elezzjoni, din id-darba, kien għamil li dak it-2 minutes bnidam ta'
Jitak l-endorsement. Diki, endorsement. Tani endorsement li ħadd pjaċir bih. U forsi, dak iż-żmien ma kienx għadu Prim Ministru. Sewa. Għamiltlu wkoll kont endorsement jien mbagħad meta kien għadu running up għal leader mit-tok. U kien talabni nitkellem ukoll jumejn qabel l-elezzjoni fil-xara fejn tkellimt li wedni li ħajsalvanna l-Hondo. X'kien jgħidlek fuq il-Hondo? Ma jridx developments go. U fil-fatt bis-saħħa tiegħu ġiet imniżla il-proposta 319 li hija li ma jsir żvilupp ġewwa Hondo. Qiegħda fil-manifesto elettorali tal-partit. Jiġifieri dik qiegħda ħaġa għolja ħafna. Fil-priorità. Fil-priorità, iva. Għalfej taħseb li il-gvern ta' Bela li lek appoġġak fuq din il-missjoni, però mbagħad pereżempju meta kien hemm il-naf pereżempju tal-ġnien tal-Gżira u tal-Petrol Station, Konrad Borxmanxe ma sabx l-istess appoġġ. X'kienet għalfej kien hemm din id-disparità bejn il-mod li ġabruħu? Jiddispjaċejk għax jiena l-Konrad nafu ħafna, kont miegħu meta għamilna dik il-protesta għal Manuel Island, meta nfetaħ dak il-wire u bis-saħħa tiegħu Manuel Island ma nbniex dak l-ammonti kollha. U koll kont anke għamil diskors għax kienu talbuni għamil diskors. U nixtieq li ma jiġrux dan l-affarijiet għax Konrad miskin bata u namlu li hu bniedem ġenwin. Imma kultant jiena nemmen li ħaġa li nemmen kbira hu li ta' Hondo tant kemm kibret u tant kemm il-każ kiber ħafna fis-sens li ma jissemmu Hondo kulħadd jixel. Għax għamil li rnexxinna nagħmlu national issue. Il-politikanti ġiex naħat jibżgħu mill-backlash. Beżaw minnek ġifieri? Lejva. Mhix minni, mill-grupp li. Mill-backlash li ħoloq il-proġett tiegħek. Il-proġett ta' Hondo ir-Rummin, iva. Għax dan xint qis. X'parir tagħti lil forsi sindki jew organizzazzjonijiet jew ċittadini privati li qed jibżgħu li x'imkien se jiġi żviluppat bil-mod li Hondo kienet jiġi meddet. Listen, trid timmobilizza jkellek grupp ta' nies li jgħinuk għax waħdek m'intix ħadd tagħmel dan. Irid ikellek nies li jinqalgħu biex jiflulek ċertu rapporti. Ġifieri taqqat tim qed tgħid. Taqqat tim iva. Sewwa. U speċjalment jekk ma tkunx f'kunsill, arissa qiegħed f'kunsill irressa proposta, il-kont ikun ċertu ammont u jappruvaw. Nkellem naħaġġibhom dak il-flus, John. Naħaġġibhom jintelgħu il-flejjes. U dik waħda. U l-oħra toqgħod dejjem attent li ma jkunx hemm xi persuna li jkun minn għalik miegħek u jkun qed jagħti informazzjoni lil-terza posta għax jiġru sfortunatament jiġru. Jiena fil-każ ta' Hondo kien wieħed il-mara kienet tgħidli ma nafdax il dak il-post u fil-fatt veru kien. U minnu. Imma kemm qed tikpariri tajbin il-mara? Ħafna. Il-mara nħass li għandha sens ekstra. U vera stan-nisa tal-bliħ. Dawn l-affarijiet. Għandha sens għax meta tgħidli xi ħaġa lil dak il-persuna eżempju qed nindubjaha hekk ma tiġrix dik il-ħin imma xarejn 3 xhur wara jew ftit jiġri. Li jiġri u nħossni ħafna sodisfatt għax almenu ninżel tajt bil-ħidma tagħna tissalvat. Volja issa jkun hemm min qed jipprova għax xi darba għalek jipprova jgħid li għamel xi ħaġa, imma dak in-nies inħallihom jaraw huma. Jien qatt ma ġimja il-qorti, planning authority, konna nersqu mill-inqas darbtejn 3-4 darbit fis-sena. Dejjem trajtu minn flusi għax kont mastru daxxa kien ikolli nagħlaq il-garax u mmur. Hearings dejjem attendejt u affarijiet bħal dan jiġifieri mhux faċli, imma kontent tisma' ħafna. Kontent għax anke ġeli tieqaf bniedem ma nkunx nafu. Ħansaqsik xi ħaġa
bek iktar wiesa. Kemm pereżempju fuq il-podcast kelli il-Jeremy Camilleri, taf minnu Jeremy? Nisma' Jeremy Camilleri, trade unionist, insomma, u għandu sfond soċjalist u hekk. U saqsejtutlu smatlu kemm tara problema li llum il-ġurnata il-negozju l-kbir jieħu preċedenza fuq il-ġid komuni. Iva, jieħu. Inti tara problematika, tara l-istess problema? Nara għax il-kbir jieħu l-power u jimmanipola jkun ikallu aktar ħajja faċli biex ikompli il-ġejtew. U jiddispjaċik li palissa għaddejjin taħt gvern soċjalista li suppost l-irbit huwa ma' żgħir. Ħalejla, kull gvern ħatmu perfett. Biss irridu nqisu li taħt dan il-gvern saru kollha affarijiet tajbin, mhux kollox ħażin. L-unika ħaġa li qed nara ħażin u li qiegħda turta ħafna nies, speċjalment huwa l-aspett ambjentali. X'inhu ma taqtijiet ambjentali l-oħrajn li hemm Għawdex li taħseb li huma importanti li dak li jkun jagħti każhom? Eżempju, l-qala imbnew 165 flat. Sewwa. Kienu outside development zone. Fit-2006 ġibuhom inside development zone. Ġiri daw imbnew u mbagħad wara daħluhom Le, kienu daħlu fiż-żona ta' żvilupp fil-2006. L-art daħlet fiż-żona tal-iżvilupp sewwa. Fil-2006. U imbnew. Minflok li għamlu l-om EIA 165 flat qasmuhom f'erba' applications biex joħolsu mill-iskrutinju tal-EIA bħalma kien kellu jsir ta' Hondo. Sewwa. U l-oli jiżżejjed mela sewwa. Żmien ilu konna ngħidu Bużjetta Gardens għax skont nitħares lejh. Il-qala hemm parti. Għaxix? Skont kif tinterpreta l-oli. Sewwa, imtarrax. Imtarrax. Parti minnu da hemm 8 solari mill-art. Fejn għax hemm dislevel. Allura Qegħdin niġu overpopulated. Żgur. Overpopulated jew overdeveloped? Overdeveloped u mbagħad niġu overdeveloped u niġu overpopulated. Biss issa biex tmur mill-qala taqsam mir-Rabat tiddum sekolorum bit-traffic li jkun hemm. Xi fisser dak? Xi fisser? Jien naf minn nies ma xtrawx l-arb għax x'inhu morru biex taqsam mhux għax l-arb mhux sabiħ imma qed ikun hemm ħafna traffic. X'għandu bżonn isir Għawdex dal-punt? Għadu jista' jissalva Għawdex taħseb? Għadu jista' jissalva imma ma jridux nibqgħu sejrin kif aħna sejrin. Jiġifieri? Dan il-bini bla-doċ hemm mirħula sħaħ il-qasad iktar tarafhom. Eżempju l-qala titlat f'Taċini. Ma tistax, eżempju, il-proġett li qed nagħmel bħalissa l-qala bdil ta' wires tal-high tensions u hekk. Sewwa. Biex naħseb għal qudiem. Sewwa. Mela sewwa, l-iżviluppatur jiġi jagħmel il-balla liri. Imbagħad iwekkilek isma' u jiġi bi pretenzjoni m'għandix da m'għandix biżejjed da, ma jagħmilx wire u jaħseb għal connection, le, l-Malta. Jien żmien ilu naf persuna familjari. Għax kienet tagħmel business, ġalu lila tagħmel il-wires, ġalu lila tagħmel il-wires biex tissupplixxi bidlet arblu, bidlet hekk, kellha tħallas, illum mhux iġalluhom iħallsu. Imħabba il-load li ħajħolqu. U jiena jibnu f'inside development zone, m'għandix problema, imma mhux nivvintaw. Eżempju, proġett li domt naħdem fuq 10 snin kien il-witt tal-Marġa. Dan rrid jibni garaxijiet solar taħt l-art meta hemmhekk jgħaddi ħafna ilma. U dal-solar taħt l-art kien jiġi inċin mal-bjar li hemm x'intaqbes it-triq.
X'kien sa jiġri? Kien jibda jiġilu, nissoponi kien jibda jiġilu l-ilma, jaqbad pompa, u jibda dejjem ibatta l-ilma bħalma hemm post ir-rabat. Offer ngħidlek fejnu. Hemm post ir-rabat li jaħdem hekk? Iva qed jaħdem. Sewwa. U minħabba li qed jagħmel ħafna ilma ġie rovinat. Sewwa. Iva. U hekk nagħmel li kien ħajġi tal-marġa, iżda b'insistenza tiegħi u grazzi għal perit Anthony Fenech Vella għaxu minn taslima kien jirrappreżentani u ġaluh fl-aħħar jibni fuq l-istamps 3 pidi fuq mill-art u hekk il-flowta li ma ffettwaninx, iva. Dak rabħiet li nħobb pjaċir nħabbar. X'beħsib hekk inti ġġieled biżejjed, ħadd irtira? Dak min mdorri jagħmel dan ix-xogħol ħajjaqaf xi darba. Le, ġifieri mhux ma wasalx ġifieri żmien il-mistri għalik. Nieħu mistri imma mhux xorta qalbi tibqa' tbaqbaq. Sewwa. Ġifieri qalbek tibqa' tbaqbaq, ħatfittex il-mistrieħ, tgħidilna xi ħatuħu pawża u terġa' tiġi? Le, nkompli sejjer. Le, ġifieri nkompli sejjer. Applikajt ukoll biex naġġel noħroġ għall-kunsilli. Sewwa, għax issa għandkom l-elezzjoni tal-waqt. Applikajt iva. Imbagħad fl-aħħar nkun nara qalbi fejn qiegħda tħabbat nkun nafu ma s'issa ħa noħroġ għall-kunsilli. Applikajt jiġifieri tfajt in-nomina. Sewwa. X'taħseb għandek ċans? Forsi ma jkollix ċans. Ma mhix biżżejjed naħsebu. Ħabib tiegħi, ħanaddu għall-parti ta' dan il-programm fejn jistaqsuk naqqa mistoqsijiet il-Patreons tiegħi. In-nies li jsegwu dan il-podcast li huma l-imsieħba li jtuna appoġġ biex dan il-proġett ikompli jseħħ. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru. Mela, il-patruni jistaqsu minġuba lilkom il-bitana tal-Maypole u s-sourdough illum fl-studio għana tomata ta' dam imqaddet kif ukoll il-sourdough plain. Għal-daqstant, il-rekorru għant il-Maypole kull nar ta' sibt fil-ħodu sabiex ikolkom aċċess għal dan il-ħobs verament bnin u verament tajjeb sistema digestiva ta'kom. Sourdough by Maypole. Mela, l-ewwel mistoqsija ġejja minn ħabib tagħna Xardin Kamilleri. Xardin jistaqsi. X'taħseb dwar il-mina? Assolutament ma naqbilx. Għal diversi raġunijiet diġà qatta għax il-mina ħaġġib influss ta' aktar traffiku. Ħanibdew minn hemm. Ma, dur ħares lejn il-mikrofon hawnhekk. Il-mina l-ewwel net jintkellem ma' ħafna nies għandu high profile u qaluli li dik mhuwiex vijabbli għal Malta u X'jagħmilha mhux vijabbli? Ma jittraveljawx biżejjed, m'għandix usage biżejjed. Kummerċjalment mhux vijabbli? No. Mhux se ġib il-flus lura ħad tiġi swina wisq? Iva. U t-tieni net mhux aħjar naraw dak l-influs ninvestuhom fil-fatt m'għidix ħarġet xi proposta, nagħmlu xi mini ġa Malta, speċi ta' tram underneath, għalex mhux Malta. Ma lissa sewwa. Żomm sekonda, naħseb il-kwestjoni mhijiex hija l-konnettività bejn il-gżejjer. Konnettività bejn il-gżejjer naqbel li il-Gawdos għandu bżonn jinbidel, imma hija. Il-Gawdos huwa l-vapur? Mhux il-Gawdos, sorry, il-Nikolaus. Strab dak il-vapur. Iva, ma qed jagħmel xogħol. Sewa. Qatt ma tismajthom jgħidu bożaw pubblika l-dabba. Palissa qegħdin niddabbaw bih. Jekk kienu ara xi tħagdak. Jekk kienu
jekk kienu għandek ħaġa li m'hemm xoħra biex tiddobba, kellek tiddobb u din taf minn kien qalili jew arċipriet l-lum mejjet dik il-qatt. Sewa, dil-istorja tissir ferm iktar interessanti b'aktar ma jmur kompli. Iva, jiena nemmen li il-mina m'hemmx bżonna. Sewa. U li hemm bżonnu jinbena vapor ieħor, speċi bħal Malita u hekk, x'irridu aħjar minnhom. Mhumiex tajbin. Ġifieri inti taħseb li hemm bżonn ta' xiex vapuri ikbar, vapuri aktar frekwenti? Naturalment, frekwenti id-din tajba xidin il-laħqu. Mbagħad fil-maltemp, per eżempju, ngħidin, fil-maltemp tiġu. Ħanejdlek. Maltemp, kemm il-ġurnata, nixtieq isir studju, kemm il-ġurnata, ma jaħdmux. Kemm, taf? Ma nafx imma mhux ħafna. Mhux ħafna. Mbagħad għaliex hemm xi garanzija kemm ħadqum il-prezz finali ta' Dane John. Hemm xi prezz kemm ħadqum. Jiena nagħmel triq fejn tidher u in the open u tiġilek ħafna aktar mħabba xisiblek hekk. Aħna dan minnu sidhom li x'ħin jibdew iħaffru x'in jitħlu forsi kilometri l-ġewwa, jibdew jgħidulek isma' sibna din ma konniex naħsbu għalija, sibna din ma konniex naħsbu għalija u jivvintawlek prezzijiet li jfallu lil Malta. Taħseb li fis-sens, mela, nikkorrabora miegħek li probabbilment kull proġett ta' dan id-daqs li qatt sar fil-pajjiż dejjem beda jiswa mod u mbagħad spiċċa jiswa mod ieħor. Li jfalli l-Malta naħseb hija ipotesi eċċessiva. Isba naqra diffiċli. Imma ġifieri inti il-nuqqas taqbil tiegħek huwa l-ewwel nett taħseb li ħajkun investiment kapitali kbir wisq. U taħseb li l-investiment jista' jsir fi ħwejjeġ oħra. Jiena nemmen fl-investiment għandu jsir, tibda minn Malta biex tara kif taħloq aktar aċċessibilità fis-sens li kien hemm aktar minn għalija kienet ħarġet kif jistgħu jagħmlu trains ta' taħt l-art. Taħt l-art. Imma dik ħarġet qabel l-elezzjoni kull ma kienet pamflet sabiħa. Kull ma kienet pamflet sabiħa. Tal-mina mux dejjem qabel l-elezzjoni toħroġ ukoll. Ma nafx. Ma tantx insegwi. Di tal-mina u wieħed minn dawk is-suġġetti li ovvjament minħabba li jien m'għandix interess dirett fihom ma tantx naf dwarhom. Niltaqa' ma' kemm hawn li għandhom interess lil mina ssir u kemm hawn li ma interess. Partikolarment hawn li għandhom jew kummerċ Malta jew jiġu Malta għax-xogħol jiġifieri. Għawdex bħalissa għandna biżżejjed kummerċ, jekk inżiduh ħanfottuh daqshekk. Inti taħseb li hemm biżżejjed bħalissa negozju għaddej għawdex? M'hemmx niżejjed negozju ma ssibx ħaddiema biex jaħdmu hekk iġġib il-barranin. U għamennu li l-ħaddiema hawn ħafna minnhom biċċa sostanzjali sew minnhom qed jaħdmu mal-gvern? Dak ma nafux jafan naf xemmu m'hemmx, jew m'għandix iċ-Charles fidejja. Inti għandek Charles fidejk? Fact checker. Tħares li għazegwi jek, relax. Jen staqsinu fuq għandu affarijiet oħra tal-għala u nista' rispondi fuq affarijiet oħra ma. Dinija biex inkwiet li ħafna imprenditori għawċini zemmuli li diffiċli ħafna l-issib l-impiegati. Ejva, veru. Mu jgħadu li ħafna minnhom sfortunatament 35% of all full-timers in Gozo are employed by the government. Dina fuq ma nafx, bro, figuri, m'għandix figuri fil-dajja. Ma segwejtux dan il-topic. Mela, hemm xi ħaġa li tixtieq tgħidli dwar din il-mina jew titngħaddu għall-mistoqsija li miss. Ngħaddu għall-mistoqsijat li miss għadt il-pożizzjoni tiegħi x'inhi. Mela, Adrian Camilleri. Biżjed minn 20 sena esperjenza, ISS joffru għażla kbira ta' dwal, plakek, suċċijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Żurhom ġewwa showroom tagħhom fl-Imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tgħaddi fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela,
given that he's been shafted by PN and PL alike, how does he feel about the morality of the political class overall and the quality of individuals that seem to be running the country? In all fairness, I would say that his stand is that il-PL fl-ebda punt ma ħassejt li imxew ħażin miegħek inti. La. Inti tħoss li il-Partit Nazzjonalista mhux ħażin miegħek. Ħanajda, il-partit rigward il-kas ta' Hondo. Rigward il-miegħek qed ngħidlek, jiġifieri. Rigward il-kas ta' Hondo, il-Partit Nazzjonalista ġab is-sitwazzjoni li qed issa il-Prim Ministru qed jagħmel affarijiet li qatt ma saru. Ismani, jekk jirnexxielek bija dil-biċċa tax-xogħol, toħloq dal-preċedent li l-local plans jiġu imreġġa lura għal dak li kienu qabel il-2006. Xi fisser għal partijiet oħra tal-pajjiż? Għax aħna dejjem jgħidulna l-local plans dawk ma jitmissux issa dawk hemm. Ikkompli għamlu pressjoni għax mid-lider il-local plans jitbidlu meta kien hemm ħafna pressjoni. Mhux hekk ġon. Talima ħelwa din, Kompli sejjer għamil il-jiri torqoċu ġennen il-dak u l-liħor, mor fil-protesta bħalma għamilt u rajtam li ma konċ ħaniqaf, rajta fil-protesta nazzjonali nestibat li kiet tal-laħħa għaw. Mux emmek l-darba l-tajna inti. Kont jgħazdej Konrad inti. Inti kont maħna fuq, mela? Le. Aħna u miexjien. Eżatt. Kompli sejjer u titlob xi intervent minn fuq. Forsi jiġi xi ħaġa dak li. Sewa, mela. Minn fuq Divini u minn fuq Kastilja jgħidlek Julian. Jew l-istess daw. Mela, Julian Vella jistaqsi, taħseb li kemmuna qed tiġi kummerċjalizzata wisq u għalfejn taħseb li tant nies kienu wara graffiti fl-azzjoni tagħhom fuq dik il-bajja? Ma Julian Vella ma nafx jekk jafx. Int? Taf li mort għamilt il-protesta kont mal-graffiti u anke għandi ritratti. Kont għamilt il-protesta mal-graffiti meta telew u fejn bi pjaċir ngħid li naħħew 2/3 tal-lectures kont mortem għax der li it's being exploited. Sewa. U hemm bżonn li kienet ma morniex għal xejn. Sewa. Jiġifieri hemmhekk u mort ukoll il-protesta li kienna għamilna qudiem ta' Ħili il-ħalluqa. Sewa. U minn daqsak nis li l-kwotaw il-gazzetti kollha u rejt l-adab tiegħi għax Kamuna ma nemminx li għandha tiġi sfruttata, Kamuna sabiħa għax għandha ftit bini u m'għandix għalfejn. X'taħseb fuq dawn in-nies li jgħidu il-Blue Lagoon pereżempju għandu jkun hemm kwota ta' kemm għandhom. Għandu kwota, iva. Tmur hemm ġon mort xi darba x'in ikun hemm in-nies. Li ħafna mar Blue Lagoon. Ma tantx għandha ħajra mmur lejn Blue Lagoon biex ikun tinġi. Ma ara, qiegħed kull min qed immur u jkellu high hopes nice tal-Blue Lagoon. Jiġi jitlaq minn hemm delużjoni. Delużjoni kbira, għas nafx kif naqbad nispjega ruħi. Jien minnix kont ħadd kanna grupp tal-QIFF għal-International Folk Festival ħadd grupp ta' Irlandiżi jisfnu il-tap dancing. Xiem marru hemm stħajt, laqqas kien hemm fejn toqgħod. Laqqas kien hemm fejn tidħol. Le, it's too over-commercialized, naqbel iva. It's too over-commercialized. Ġifieri li kien għalik toħroġ bi proposta jew il-preferenza tiegħek hija li jkun hemm xi xorta ta' policy fejn l-użu jiġi imrażżan. Imrażżan imma min ħajamel dik? Min għandu l-gazz li jagħmel dik? Jien ma nafx naħseb dawn l-affarijiet jimmertaw anke studju kummerċjali, ġifieri anke għal min jagħmel il-negozju. Naħseb inti fl-aħħar mill-aħħar. Isniela ninkwita li ma mhux qed isir konsiderazzjoni li inti you're killing the goose with the golden egg. Proset. Sewa. Daqshekk.
Issa inti jekk qed taqra l-lira llum, mhux aħjar tkompli taqlaħħa għal 20-30 sena li ġejjin minflok toqtol il-prodott U ma jiġi xejn. u mbagħad biżmi ma jiġi xejn. Fil-fatt mejlux ġrat komplejni għawdex li qegħdin it-turisti qegħdin jonqsu ta' kwalità. Turisti ta' kwalità ma jridux dan il-krejnijiet jisom siġar tilajn rawnu lin. Ma nafux x'in il-problema, imma ħadd ma jrid jindirezza u qegħdin nibqgħu sejru l-isfel. Mela, il-mistoqsija li miss tiġi minant Josephine. Josephine tista' tajt l-ewwel net proset ta' xogħol kollu li għamilt kemm int ċert li l-Hondo ma jerġax jiġi attakkat fil-futur. Għandek dokumenti li jassiguraw li mhux se jerġa' jintmess? Issa, dik il-laqgħa li kellem għall-Prim Ministru ftaħna il-proċess biex il-local plan tinbidel. Sewa. U hemm commitment tal-Prim Ministru li qalli li ġifieri definitely qabad ħanibdew minn hemm. L-ewwel net wara li kellna mbagħad laqqa il-kabinet fejn wara li biex jibdew il-proċess għandu l-approvazzjoni tal-kabinet biex ma jsirx żvilupp hemmhekk. Issa ħajsir bħalissa qed isir il-konsultazzjoni il-Planning Authority, kulħadd jagħti x'ixtieq isir. Ninkoraġġixxi lil din is-senjura tidħol fis-sajt li tal-Facebook tiegħi u tikkopja s-submissions li ħanamlu u fis-sajt tal-Kunsill ukoll u tibata imma issa nara jekk hemm xi ħadd li jieħodha f'idejh u jagħmel aktar faċli kemm tafas tiġi buttuni u tiġi submitted, fimt? Jien għandi l-Ministra jagħmel jiġifieri, issa naraw kif nagħmlu. X'inti kif sħaqt l-ewwel għandek fit-tiex tanzi li jkollok tim ta' nies li forsi fejn inti m'għandekx lodot jew il-ħiliet ikollok lajnuna biex dawk il-noqqasijiet. Jelli għandi biss qalbi hawnhekk tħabbat biex insalva l-Hondo. Min irid jiġi jiġi bżax. Kif tridu ejjew. X'inhu ma t-taqtijiet li jmiss li ħad tidħol għalihom taħseb? Issa it-taqtija li jmiss li tkompli tiġġiegħed biex Hondo jiġi ODZ u mbagħad wara li jiġi esproprijat bħalma kien fis-60s iva. Jiġi esproprijat? Iva. X'ġifieri? Fil-mikrofon għada? Jiġifieri li jiġi jerġa' lura għand il-gvernu. Għax issa, John, qabel talbu 15-17 miljun jew kemm talbu. Issa xin jiġi outside development, zomma tista' tagħmel xejn fih. Sewa. Tajjeb biex tista' xi xkora patata, xi xkora ful. Sewa. Ġifieri għalqa normali ma tiswix daqs kemm kienet tiswa qabel. Ġirien tittama tiegħek xorta li l-istat jixtrih. Iva. Jixtrih imma bil-prezz li għamel sens. Li għamel sens. Ma jekk ma jaslux jagħmlu. Il-gvern għandu l-power li jeksproprija, iva. Għal-tom pubbliku. Bħalma kien għamel fis-60s. Ma nafx kadix għada fattibli li tesproprija. Għada fattibli li tesproprija. Centrelink, kien ħafna proġetti fej kella tiġi esproprija tal-art. Biex U x'inhu ma l-konsiderazzjonijiet u l-obbligi tal-gvern? Għal-public enjoyment. Dak huwa post bżonn use. Huwa post bżonn use. Il-gvern semela hekk fejn ridi. Pressa poka, jekk kollu każ validu. Għandek l-esperti għara. Mimma jitkellemx l-oħrajn. Nere kolla bis-sinjali u hekk naslu. Sewa, ġifieri l-antijak huwa issa salvajt il-ħondoq milli ġi żviluppat, il-local plans ġew rivisti, u mbagħad il-territorju kollu tal-Hondo jiġi fidejn il-gvern biex isir National Park. Biex isir National Park. Inti taf li din il-ġumqa oħra stess biex jisemgħu ersaqna l-ewwel darba l-qorti biex innaħħu is-swimming showers u reserved disabled parking għax qegħdin fil-proprjetà tiegħu.
Inti x'taħsbu? Xiġifieri, ma fimx. Dak, għanajda, hemmhekk kullimkien fil-proprjetà tiegħu. Tiegħu Tal-iżviluppatur ħlief fejn hemm ir-ramel Sewa. u fejn hemm il-sement fejn jagħmlu l-barbecue. Sewa. Issa. Dana id-deċida li jtalla l-qorti lill-Kunsill. Il-Kunsill għax hemm il-showers u disabled reserve parking għax qegħdin fil-proprjetà tiegħu. U vera fil-proprjetà tiegħu. Tista' tgħid li dan kieku jġib veru ġab il-permess x'kien jagħmlilna. Kien xi neħħilna u mhux ħanajt oner x'kien jagħmel, imma ġifieri x'tista' taħseb li kien jagħmel. Sewa. Mela, Ġuni għadu kif talla li biċċa kidba li tispjega expropriations by the state can be in the public interest when they have legitimate social economic reasons, even if no direct use of the land is being made. In such cases, fair compensation might not even be owed when these measures are designed to achieve greater social justice, or else warrant reimbursement of less than the full market value. Sajt għaddoqlok. Għandu jed kbir, ġviri. Li tista' tkun ħaġa tajba u tista' tkun ħaġa verament ħażina, ġviri. Jien naf nismil qala ħadilhom parti kbira biex fetaħ triq u l-gvern għadu ma tawhom xejn. Jiġifieri. Eżatt, il-gvern għandu dak it-tip tajiet u dak it-tip tajiet huwa b'saħħtu ħafna. Jista' jkun perikoluż, jista' jkun utli ħafna. Għalek perikoluż issir bil-galbu. Ħadd mu ser jgħid xejn. Il-mikrofon? Ħadd mu ser jgħid xejn lill-gvern li kiek jagħmel dik l-espropriazzjoni niggarantilek. Naħseb hija kif attenti men irnexxielek li missjoni li kellek inti u dawk is-sitta min-nies li spjegajt li dwarhom fil-bidu tal-podcast irnexxielkom toħorġu minna ixu nazzjonali. Marra ġabet. Wara, saniklu. Mela, irnexxielek tagħmel minna ixu nazzjonali. U għal daqstant spiex għandek appoġġ wiesa ħafna u perswas li jekk għada petada il-Hondo ikompli progressa fid-direzzjoni li jsir dejjem aktar aċċessibbli għal pubbliku perswas li ħassib appoġġu. Isma' qabel ma nagħlqu għandek xi ħaġa oħra li tixtieq taqsam mal-udjenza? Li nixtieq naqsam mal-udjenza meta taħseb f'xi ħaġa u tara li għal ġid tal-poplu, taqtax qalbek. Naf li tbati, naf li kien hemm min ma jistax jagħmel għax ix-xogħol fejn ikun jiġi mhux meddet imma jibdew ħarsu leħ blikra u ġelli ikun għax titkellem ma jtuk xi ċertu promotions. U l-importanti li waħda mill-importanti jiena hawn nirringrazza lill-ommu u l-missieri. John jien kif jien kif darrawni u l-way of life kif tallani, eżempju nannu kien joħodni kellu ħafna raba kellu l-isbaħ 20 tom raba. Kienu mur isaqqej noħdu pjaċir tħawel is-siġar, sena veru kellu n-naċ, il-tiġieċ, u dik ħajja sabiħa, għalix m'għandniex ħsibna biss kif ħanfottu l-dak u l-liħor. Jien dejjem għal-muni, saw missier u n-nanniet u għankaħuti u għal-muna li ma tridux isir l-ħattijħor li ma tridux isir li l-ak tamlux il-ħattijħor. Dan hemm ġeli tintaqa' ma' nies jiftaħru bejni tam kan fottew il-dak u l-liħor. Imsikan ċertu nies jagħmlu l xi kontratti u mbagħad jgħidulhom iffirmaw u jkunu tagħhom xi biċċa proprjetà. Dak taħseb li tkun fottejt bniedem ħadd tkun ġafik sew. No.
Jien it-tfal dejjem, anka t-tfal dejjem darrejtom, għandi t-tifla iż-żajra Patricia soprano tajba, u tkantif ħafna knejjes, anka kantat barra l-pajjiż, u jien niftaħar f'ħafna. Ma li taf li jesistu dawk in-nies, dat tip ta' nies fid-dinja li kapaċi jfottuk. Le, ġifieri l-ħażen jeżisti fid-dinja. Żgur. It-tfal, kif ħejjejthom għal il-potenzjal tal-ħażen? Le, tal-ħażen. It-tfal u rejtom is-sewwa x'inhu, dejjem tiftħolhom għajnejhom, fis-sens li torijhom li hemm il-ħażen mela le, u bat waħedhom jażlu il-ħażin jew it-tajjeb. Eżempju tfal tiegħek kienu jmorru d-disco, kienu jiddejqu jitilqu l-barra imħabba l-attitudni ta' xorb u għal-grazzi tal-la niftaħar ħafna bija, mux għandhom il-way of life tagħhom ġifieri jixbu ħafna minni. Min jafkam il-darba ġewa qasmu leaflets, Patricia speċjalment tiġi tqassam il-fles Hondo biex nippruvaw nimpressjonaw n-nies u irnexxielna. U dan l-affarijiet tieħu pjaċir bihom, jien kontent ħafna bil-familja tiegħi. Mela, proset ħafna ta' din il-battalja Madonna ta' 5 il-battalja tiegħek biex fi-2002 ġifieri. 21-22 sena, diħlet għal 22 sena. Taqtija twila, perswas li meta tinkiteb l-istorja tal-qala tal-Hondo, Paul Buttigieg se jkun imsemmi bħala wieħed mill-protagonisti. Claire Bonello wkoll. Iva. Paolo tal-Hondo. Mela. Nirringrazzjak. Grazzi. Nittama li taqtija tiegħek tat ispirazzjoni l-ħadd ieħor biex jekk jaħseb li hemm il-kontrarju jipprova jġib is-sewwa. Dak kollox minn naħa tiegħi ħabib tiegħi. Prosa tal-darba oħra. Grazzi. Nifraħlek u tkun law għaddi. All right. Ħodlok bidejk maraw. Thank you. Grazzi ħafna Paolo tal-Hondo, li tajjeb li l-kom li segwejtuna qabel ma nagħlaq infakkar li hawn numru ta' azzjendi li l-najtu daqqatit, il-bibtana tal-Hungry Hippie, ta' Vinja Capricci ta' Abram, kif ukoll Browns, il-Maple, l-Apex Media, GSE Technologies, grazzi l-ISS Electra, kif ukoll eCabs, Kutriko, Garmin, Derek Meets 99866425, kif ukoll il-Click u ħbibtana minn dejjem ta' dejjem l-eCabs. Grazzi lilkom ukoll, patreon.com/John Malija tidu tkunu appoġġ għal dan il-proġett. Da kollox minn ħati il-lejli tajjeb. Mela, tlaqna?